nilqgħu konfostna għall-programm Ġesu jiena nafta fik. Nandu mal-ewwel għat-talba fl-isem tal-Isir u tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Missirna li jinti f'smawiet. Jitqaddis ismek tiġi żgħidnatek. Kul li trid int kif is-semgħida fl-art. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimrija l-mulej miegħek. Ibier ta' inti fost in-nisa. Ibier fil-frott ta' ġuftijak ġesu. Gloria l-Missier, u l-Leben, u l-Ispiritu Santo. Inti għattinna mulej ġesu biex nisra. Għatina l-qawwa tal-Ispiritu. Ħalli narfu s-sinjali ta' żminijiet. Nkunu preparati għal dak il-jum li sejr tiġi fostna. Il-mulejiet fl-qawwa tal-barka tiegħu fuqna, speċjali fukkom fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santo. Amen. Waqt li nilqgħu lill-Marija u lill-Pawlu. Ejjum għal-ewwel nagħdu ħa nisimgħu il-Vanġelu tal-ħadd. Bdejna l-affett. Il-mulej magħkom. Qarim il-Evanġelu skont San Matteo. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu. Bħal fi żmien Noe. Qed tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu jixorbu, jiżewġu jiżewġu. Sada kienna li Noe daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa' ma wasal id-dilluvju. U ġar lil kulħadd. Hekk tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-alqa wieħed jittieħed u l-ewwel jitħalla. Żewġ nisa jkunu jitfnu flimkien u waħda tittieħed. U l-oħra titħalla. Issru mela. Għax ma tafux il-jum li fih jiġi sidkom. Kunu għafu dan. Li kieku sit id-dar kellu jkun jaf li ma sara tal-lejl se jiġi ħallejl. Kien jisar. U ma ħallihx min jinfidlu il-ħitan ta' daru. Mela kunu l-estintum koll. Għax qatt ma tistgħu tobsu s-siegħa li fiha jiġi bejn il-bnieda. Il-kelma tal-mulej. Għanejdilkom għedin tamlu għanġu bina Xrixtu il-Prasepio. Jek tkun għaddej mitriqu tħares li nittorru ġiġa tibda tindunaw li għed isiru anke l-preparazzjoniet ejja nejdu għal-miliet imma xogħol minnhom ikunu iktar ċelebrazzjonijiet tal-aħħar tas-sena. Qegħdin f'dan iż-żmien. Iż-żmien tal-Avvent għadna kemm bdejnieh. ċoħi ħan ibdewħ il-ħat li ġej. L-Avvent. Qed tipprepara. Qed tipprepara għall-miġja ta' Ġesu.
Forsi xogħol minnkom jgħidu li ma faqdet spjegatna dak xejn. Għaliex qed nippreparaw għall-miġja ta' Ġesu, ma Ġesu ġi. Vero. Ġi u twielet. Iż-żmien tal-miliet, iż-żmien tal-avvent qegħdin nerġgħu nifhmu u ngħożżu din il-miċċja li Ġesu ġi fostna. Ġi bħala tarbija, bħala bnidem fnejr. Hemm imbagħad hemm il-miġja l-oħra fejn il-Vanġelu tal-jum jitkellem fuqha. It-tieni miġja. Le tgħodux tinkwetaw m'iniex ħanħodilkom rashom fuq it-tieni miġja tkellimna ħafna. Jekk issaqsuni nwieġeb imma m'iniex ħanqod nitkellem ħafna fuq għalhom. Għax inkella tgħidu li qed inbeżżakhom, m'iniex qed inbeżżakhom. Imma bejn l-ewwel miġja ġifieri meta Ġesu twielet u t-tieni miġja dak li Ġesu għandu jiġi. Hemm ħafna miġjiet oħrajn ta' Ġesu. Mela meta inti tmur fil-Knisja u qed tistenna l-Ġesu biex jiġi fuq il-altar, mhux qed tistenna l-miġja tiegħu. Jekk inti mort biex tirċievi s-sagrament tal-qrar, biex tirċievi il-maħfra ta' nnumietek, m'intix qed tistenna l-Ġesu biex jiġi bħala rajiet tajjeb. Bħala ħaruf bla teba li jaħfirlek nubietek, qed tistenneh. Mela jekk inti tkun qiegħed mixi fit-triq u tintaqa' ma' xi ħadd, ma tafx Ġesu x'qalilna kull ħaġa li tagħmlu m'għaliex kemm inti għawti qed tagħmilha miegħi wkoll. Għandhom il-miġjiet ukoll kont il-moment. Imma naħseb jekk hemm kelma f'dan il-Vanġelu li rridu noqogħdu ħafna attenti għaliha hija isru. Isar. Attent. Forsi bl-Ingliż ħadorroġ li alert ipprova ifhem dak kollu li qiegħed jiġri. U prepara lil jekk innifsek. U Ġesu jagħmilna speċi, ejja ngħidula speċi ta' barobba nażajra, kieku inti tkun taf li ġej inħallil. Ma tibqax id-dar u tisar. U tisar bis-serjetà. Ħalli dak il-ħallil meta jiġi. Ma tħallix jidħol f'darek. U nistħajilkom tgħidu li ma fadek. Kif għandi nisar? Kif għandi nipprepara? X'għandi nagħmel? Ġesu jsemminna din il-parabola tal-ħallir li jidħollok f'darek. Tinsewx li l-iktar ħaġa importanti għal Ġesu għax jara ċar. Waqt li jos id-dinjità tal-bniedem u jagħmel minn kollox anke biex jgħinha. Imma jaf li bejn il-ġisem u r-ruħ, ir-ruħ hija tant għandha valur għax hija tedna l-ġisem ftit snin u jgħaddi. Allura rridu noqogħdu attenti min hu dak il-ħallil li jisraq lilna r-ruħ tagħna. Ġesu darba minnhom fil-Vanġelu jgħidilna. Minn dan għand tkun tibżaw, għan jgħidilkom jien minn xiex għand tkun tibżaw, jien kollu jgħidilna tibżaw xejn. Għamlu l-qalb jiena hu ma mbagħad, darba minnu għalina ħalli jgħidilkom minn xiex għand tkun tibżaw. Mhux minn dak li joqtollok joqtlok, imma minn dak li wara li joqtlok ikun jieħdok l-inferna minn dak għandek tibżaw. U biex tifhem il-kelma tisar, minnhom għandhom ftit fuq. Il-ħabib tagħna Pawlu li mhux Pawlu da mija deħdejja il-Pawlu ta' Malta San Pawl. Fil-fittini qari, il-ħadd li ġej sejrin nisimgħu dan il-passaġġ mill-Ittra l-Rumani. Ħalq arħulkom għax veru adattat. Ħuti waslet is-sija li intom tħumu minnas. Fadre tegli għum bil-nas, wasalna biex nordu issa, imma mux qed jgħidilna biex tqum bil-nas, biex inti tqum tiftaħ għajnejk. Għax is-salvazzjoni hija qiegħed minn meta bdejna nemlu. Il-lejl għaddu għadda u qorob il-jum.
Inwarbu mela l-emil ta' dlam u nimbsu l-armi ta' d-dawla. Inneħu da' kollu waħazin. Bek ta' t-tisar. Inti ta' fri għandi bżum ta' xferi xaħat. Xanneħ jadi. Xanneħ fella. Xankun preparat kemman milit biex niċelebra veru milit ġurnata veru ta' paċi. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Imma fl-istessin qed nipprepara għal dak il-jum. Meta sejjer, nintaqam miegħu. Meta sejjer għall-ġudizzju sak il-ġudizzju jsiriex fil-mewt tiegħi jew inkella l-ġudizzju jsiriex fil-mumenti meta se jiġi, imma qiegħed preparat. U jisimgħu kif ikompli San Pawl, San Pawl jidħol ftit anke fid-dettalji. U jgħid hekk. Ngħixu kif jixraq. Bħal minar. Mhux blikel iż-żejjed u s-sokor. Issa li għaddit il-Covid mhux qed nipplepjana fejn ħa niċċelebra l-milit u fejn sejjer nikol u sejjer niċċelebraw. Iċċelebra xi ħaġa li tibqalek vera. Il-maħfra. Il-ħanina. Nisimgħu kif ikompli San Pawl. Mhux biż-żina u d-baħrit kemm hu semmiha żina San Pawl. Kien jaf li l-ġibdiet tal-passjoni tal-bniedem, il-ġibdiet tas-sess, tant iħanġu l-bniedem, tant inżbuħ l-isfel, tant iħanġuh. Mhux biż-żina u d-baħrit, mhux bil-ġlied. U blejra. Imma fader jiena ma nistax naħles minnha di lejra li għandi. Kif il-ġara nara tagħmel xi ħaġa ma nafx. Isu jitla li nistonku. Ma jimportax. Qed tinduna li għandek il-problema tal-lejra. Timxix fuq dawk is-sentimenti dik l-emozzjoni li qed tħoss kontra il-ġara. Eħibhom. Ibda b'affarijiet żgħar tgħid illum waqt li għandu qiegħed ngħid ir-rużarju posta għall-ġara. Il-laħwa fader tgħidli mhux penitenza li qed ittijieli imma qed nagħmilha. Iva għamilha. Ibda bil-mod. Inti ħanoffri posta rużarju għal bżonnijiet tal-ġara. U tara kif lejra bil-mod il-mod ħaġibha f'posta ġlied. Kemm nintaqgħu ma' nies, it-tfal ma jkellmunix. Mid-ġildin ma l-axwa. Ġenituri ma mux inkellimom. Il-snin. San Pawl qed jgħidlek tit-tisar bis-serjetà. Jekk ma jridux ikellmuk huma ma imma inti uri. Ħu dik l-opportunità. Fejli fadi ħad daħħalni. Fil kwid kbir jekk nerġa' nibda. Mhux qed ngħidlek biex tiċċampella kuljum. Imma għalmenu t-turija. Li dik il-ġlieda spiċċat. Spiċċat. Mhux bl-ejra u bil-ġlied. Imbagħad jgħidilna. Ilbsu l-Ġesu Krist. Ilbes is-sentimenti tiegħu, dik l-imħabba, dik il-ħniena, dik il-mafra, dik id-determinazzjoni. Dik il-kuraġġ, dik il-verità. Li kellu Ġesu ma jibżax jitkellem. Smajtu xint għalf li moddi la toqtox. U ma jina nejtilkom, jek tajjer il-xaħat. U kol ħabbek, il-sendenza tal-ħabba. Għedin f'dawn il-jiem fejna, għedin nisimaw ħafna affarijiet. Kemm nwaġġajjien bħala bniedem. Kienu uġġa iktar bħala nisrani. Kienu uġġa iktar bħala s-saċerdot. Dan isma li Malta tagħna li fija trabbejt. Li ġa qed inresku proposti. Għal-liġi tal-abbord. X'nista' hija? Proprju issa? M'għandek tesaqgħa immissa?
وقت اللي يكون خطها يبدأ يخارس لين التربية تجي السوق اتني برقراو يب ما نعرفش الكوشي عن صفحي اهدا عش ما ديك التربية اللي هاي كلك انتي وتدفع في البرازيبيو وديك التربية اللي انتي هذا كم جيت فوستك وهذا كم تتشابرا اتني خل قليجي بيش الصف وفونا ساسونا انتم شتيستا سوفوزا الفانجيرا ساسونا سميت لابنت سميت فيش علينا سان باولو اراو انتم شتيشتت الساسي نشتي قولي المستقصيات اللي تستقصونا ما يكونوش بيس فوق لغلت انت اللي تواليت عادي في رفوق الموخ الاسيب اما دو كنو تنين مجارة لهم ما تيتو هيك في التيهات لغا ما تيتش ايام كنو في تيتك تار انا نشتي قولي دار البروغرام يكون براتيكو حفنا علينا تنزلو شهين هو الدسا علو رما نستفر يكونو حفنا تفعل اما ريدو نفمو شاتي ايدنا دار فاجلو ساسونا منا هلو غرامتا اتشامبلو تنزلوش għalkum dawk il-numri tista' ċempel fuq 212-222-210. Jekk inti tkun trid titlob għal xi ħadd, dak mhux ħajgħaddu lejn ngħid fil-ħudu paċenzja, jekk inti ħatamel ħatitlob għal xi ħadd, jieħdukom in-nota aħna nkunu qegħdin nitolbu għalikom matul din il-ġimgħa. Jew inkella wkoll kif qed tfakkarni anke Kristin, jekk inti tittibat il-messaġġ, tittibat il-mistoqsija, tittibat il-kumment tiegħek, tista' tibatu fuq dak il-numru fuq l-SMS 7 9 3 7 3 8 7 8 7 6 skużawni u tinsewx. Dejjem baxxu is-set tal-volum tat-televixin baxxulu. Tarawx l-istampa ta' televiġin, aħdu il-telefon u kemmura. Ismana ftit minn fuq il-telefon. Nirringrazzjakom, nistgħu ngħaddu għal dak il-poster, Kristin. Ħanejġu nfakrukom anke għal dan is-seminar li aħna qegħdin nagħmlu. Il-ftir ta' Għnina Divina qed jiġi organizzat miċ-ċenaklu Ġesu jiena nafta fik. Dan li kien qed jiġi organizzat minn Maryam Pax flimkien anke mal l-operaturi tal-Apostolat ta' Għnina Divina, din darba qed tgħidilna biex norganizzaw aħna bħala ċenaklu flimkien. Għandkom id-data, daw kollha aħna ċempilnilhom, ċempilna l-kulħadd dawk l-apostili li kienu involuti, ċempilnilhom daw kollha li jixtiequ issa. Tajjeb daw kollha li jixtiequ jieħdu sehem f'dan l-irtir, hemmhekk għandkom l-informazzjoni kollha. Tistgħu sibuna fejn inkunu fil-qudies jiena u hemmhekk tkun tista' tiġi tħallas u tipprepara għal dan l-irtir. Ħajkun l-irtir importanti ħafna biex jifhemna iktar iż-żmien li qegħdin ngħixu u dak kollu li qalet Santa Faustina fuq dan iż-żmien. Permezz ta' Għnina Divina. Nirringrazzjawkom. Ħafna. Nistgħu ngħaddu mal-ewwel għat-telefonati ma' min qegħdin nitkellmu, ċemplun qegħdin hawnhekk biex nirrispondu. Għada m'għandniex telefonata mela mal-ewwel ħandur fuqkom Pawlu u Marija, il-kummenti tagħkom fuq dal-Vanġelu jew qed tidux tistaqsu xi ħaġa intom ukoll. Tajjeb, jekk tistaqsi inti Marija, ħandu lej Pawlu biex jirrispondik.
Jek jistaqsifaw lu, t-rispondi kil-mara l-lu muxek, tajjeb? Ma lajt t-rispondi, ma lajt t-rispondi k-dox t-inkwita. Tajjeb, u Evangelu, għet jidina biex għanna nisru, għet jitkellimna fuq iż-żmien ta' Noe. Tajjeb, hemm ħafna mistoqsijiet u għet jista' jagħmel fuq dan il-Vanġelu jiena ħallejtu liber u ma dħalx ħafna fih, imma huwa Vanġelu li qed jippreparana wkoll anke għat-tieni. Minxa. Marija? Sex nibdilek mistoqsijiet għal xejn waħda. Mistoqsijiet, jiena qegħdlek hekk ikun lan jitil Pawlu jirrispondini hu. Ejjilna. Mejn hemm għandek biex tieqa' rispost. Alright, ejji. Għalik inti x'taħseb Padre? Għandek idea ta' żmien? Mela. Illa hu mistoqsija verament. Ma nafx kif ħan ikkomunika iva għandi idea ta' żmien. Ħanitek jiena. Jiena naħseb li dak il-poster li ġibna hawnhekk fuq il-ħnina divina. U li għalu li biex nħu sem anke ummexxi dall-irtir, nista' ngħidilhom li fil-mumenti tat-talb ħassejt ħafna l-Jesu jgħidli ħantik sejħa oħra. U wara ftit indunajt li sejħa kienet biex nħossib anke dall-irtir ta' ħnina divina. Ħuti, il-festa ta' ħnina divina li ġejja. Ħuduha bl-ikbar serjetà. Bl-ikbar serjetà. Aħna jkunna ċans dawn ix-xhur li ġejjin nippreparawkom ukoll għal din il-festa. Ħuduha bl-ikbar serjetà. Dik li nista' ngħid. Iż-żmien qorob. Qed nindunaw kif l-affarijiet qegħdin jeħmew. Waħda wara l-oħra wara l-oħra. L-aħħar darba semmejt, jiena qed nista' nsemmi żewġ personaġġi li marbutin anke mal-miġġija ta' Ġesù, mal-partijiet tal-miġġija ta' Ġesù biex ngħidu hekk. Inti għandek Konċita li Garabandal tispjega bid-dettall. Xi darba nispjegalkom iktar id-dettall ta' kull waħda biex aħna nifhmu eżattament minn xiex sa ngħaddu. Għaliex Konċita tagħti l-indikazzjonijiet. Konċita 74 sena. Jiġifieri dina ma naħseb li ħadd jgħixi minn sena jiena ma nafx jiena. Jalla tgħix imma u jista' jkun tgħix imma inti biex twassal ċertu messaġġ. Minn naħa l-oħra ħa darba anke semmejna fuq Medjugorje, Medjugorje, is-saċerdot li jrid iwassal is-sigriti 76 sena. Interessanti fuq il-paċmina li Mirjana ta' essema interessanti di li paċmina il-materjal ma jeżistix fid-dinja, ma ssib falu, ma tistax tisru, tista' tawwiġġa ma tistax. Plus li bdir paċmina il-klim biss tista' taqraħ Mirjana, jekk jiftaħ il-paċmina xi ħadd ieħor mhux se jifhem xejn. U il-Madonna qed tgħidilha x'dan huwa il-punt prinċipali ta' Medjugorje xi kultant ninsew huwa qed tipprepara Medjugorje il-viżjonijiet kollha qed tipprepara biex il-bniedem jinbidel, biex il-bniedem jikkonferdi, ma qed tipprepara għaż-żminijiet li ġejjin. U s-saċerdot li jrid iħabbar għax imbagħad dawn l-asar sigriti jrid iħabbarhom Mirjana. Permess ta' saċerdot li għażlitu għandu 76 sena. U allura u għall-ewwel qed jasal iż-żmien qiegħed fil-qrib. Imma qed ngħid il-festa ta' ħnina divina ħuti noħduha bl-ikbar serjetà. Ma nafx qed tgħux telefonati oħrajn. Tajjeb, ma nafx qed taqbilx miegħi Marija ma dak li jiena qed. Mela. Tajjeb, mhom qegħdin nitkellmu? Yes? Jiena, qed jorluk li qed wieġeb. Li qed inwieġeb ejli sinjura. Jiena naqbel ma dak li qed tgħid naqbel ħafna.
Jiena persuna mhix waħdi, għarmla u għandi tfal, jiġifieri jużuruni jażrina wendem, jiġifieri. Imma dal-istazzjon u di slot hekk vera nuhu pjaċir nismagħhom. Għax inħoss li qed jagħmluli ħafna ġid. Jiena t-talb inħobbu, nemmen ħafna fit-talb, it-talb nemmen ħafna fih. Nkun għaddejja xi momenti daqgħu ġieħ tal-ġisem ta' finti hemm għandi 69 sena, 69. Mu kultant ħosni waħdi, kultant nerġa' nqum taf kif, imma nittama falla li Alla qiegħed hemm u qed jgħinni. Nirringrazzjak tal-ġid li qegħdin tagħmlu għax minnu bħali jkun jgħix waħdu u bħal dal-ħinijiet u bħal dal-żminijiet tas-sena se jalaq bejjed ir-raġel tiegħi l-anniversarju tal-mewt ġifieri, allura kun daqsxejn iżjed ma tafx inti dawn, imma b'lajnuna tal-Alla norqgħu ninżel u nerġa' nqum. Nirringrazzjakom ħafna. U aħna dak huwa l-iskop tagħna li wanet aħna nixtiequ li li wanet nieħlu fid-djar tagħkom u ma nħilux weħedna nieħlu bil-kelma ta' Ġesù, bl-esperjenzi ta' Ġesù u bil-preżenza ta' Ġesù. Tant għandna bżonn, tant għandna bżonn li aħna dak li jiena rajt f'San Pawl qed jgħidilna waslet is-sija li intom tqumu min-nas. Jiġifieri ejjew niftħu għajnejna, ejjew nindunaw. Ejjew nindunaw aħna minn aħna, xi tfisser li inti tkun nisrani, xi tfisser li inti bniedem, xi tfisser li inti Ġesù tant jixtieq li jgħix ġo fik, xi grazzi kbar għandna. Għax kultant wieħed jibda jara daqsxejn aħbarijiet ħlief toqgħod ma nsibux u l-kelma ta' Ġesù hija tant hekk dejjem pożittiva. Jekk qed jgħidilna issru, kunu preparati, tieftu ngħinejna għax ikobra Ġesù qed jgħidilna, kunu preparati. Grazzi ħafna tal-kummenti tiegħek. Dallu xi kummenti? Sellem it-telespettaturi kollha. Dis persuni qed tgħidil hekk. Alo każa, din il-liġa ħadd tidħol fuq gidba. Kas staged, kollox finta. Jien mill-ewwel kont indunajt. We have to stand up and be counted. Irridu nqumu fuq saqajna u nidru. Itolbu għalija għax missieri jisħetni. Interessanti, għani għaftit forsi l-ewwel kumment nistgħu nagħmlu programm sħiħ fuqu, imma però ħanħalli ftit anke forsi dak is-suġġett naqbdu iktar tard. Imma naħseb li l-aħħar kumment ma forsi ndur fejla Marija u tgħid il-kumment huwa ilbis. Arħuna, arħuna daċej Pawl Eġa. Itolbu għalija għax missieri jisħetni. Marija, kummenti għak ti. Xnabbat najt. Naħseb m'hemmx ħaġa għar milli jisħtuk ġenituri. Għax bħalma l-barka ta' ġenituri fija l-iżjed u l-akbar grazzja għal-wlied daqshekk ieħor hija ħawija saħta. Ħalli nilek mistoqsija Marija. Jiġri meta qed ngħidu s-saħta tal-ġenituri, s-saħta tal-missier, s-saħta tal-om. Dik kelma biss jew għandha l-effett fuqha. Għandha effett fuq il-dunjiet is-saħta. Marija. Għalhekk kont qed ngħidlek is-saħħa tas-saħta bħas-saħħa tal-barka għax is-saħta tista' ġib il-mart, tista' ġib il-depression, tista' ġib li inti taqta' qalbek dak kollu li huwa spiritwal u tiġi tġibek fix-xejn. Issa skont il-persuna min għamilha din is-saħta għaliex għamilha. Naħseb interessanti ħafna tkun taf għaliex saret. Ħanna tu ftit prinċipji sempliċi imma biex nifhmu ftit kif taħdem is-saħta u x'jiġri. Mela, is-saħta ejju niftehmu ftit. Naħseb il-kol kemm intom tafu telabu jew kontu telabu jew tafu kif jilabu il-ping pong li twadda fil-ballun u jerġa' jiġi lura. Mela. Min qiegħed jagħmel is-saħta? Jiġifieri jekk il-missier qed jagħmel is-saħta fuq l-uliet
l-ewwelniet qed jiftaħ bieb enormi biex is-saħta il-qawwa tal-ħażen għax inti s-saħta huwa ħażen. Int li qed tagħmel is-saħta lilek innifsek qed tagħmellek ħsara enormi. Ma nkunu ċari. Mela l-ewwel ħsara li tagħmel huwa il-min jagħmel is-saħta. Int li qed tagħmel din is-saħta, int li qed tgħid il-kelma tajjeb, int li qed verament tisħet xi ħadd u mhux speċjali xi ħadd ta' ġewwa tal-familja, l-iktar li qed tagħmel ħsara l-ewwel ħaġa hija lilek. It-tieni. Iva. Dik is-saħta li inti qed tagħmel ħajkollha effetti fuq il-persuna l-oħra. Issa. Il-persuna l-oħra kif tista' tiftaħ il-bibien għal din is-saħta? Għax inti tista' tiftaħ il-bibien għal din is-saħta u tista' tipprova tagħlaqhom il-bibien. Tiftaħ il-bibien għas-saħta iktar mal-bniedem li ieħor huwa maħfeċ fil-ħażen semmina l-abort. Għadek kemm għamilt abort. Ilek snin li għamilt abort u għadek ma fimx il-krua tiegħu u għadek inti ma morċ tirċievi il-maħfra kif suppost m'anti saċerdot. Inti l-bib tiegħek għas-saħta miftuħ beraħ. Mela kif xi ħadd lilek ħajagħmellek saħta peress li inti maġunna f'dan id-dnub li fetaħ il-bib kompletament u tinsewx li d-dnub jifirdek minn Alla, jifirdek minn Alla għax Alla huwa dak li jżomm is-saħta, jinsejjer jżomm lilek is-saħta Alla. Jekk inti għandek il-bibin miftuħin maġuna fid-dnubiet, is-saħta iktar ħassir fejn timraħ fuqek. Kif għandek iż-żomma is-saħta, kif għandek talqa iktar ma inti tgħix fis-sagramenti. Bis-serjetà, issa wek m'aħniex qed nilagħbu jiġifieri tmur titqarben u inti ma qerrejx bid-nubiet. Ufimni aħna qed nitkellmu fuq ir-realtà. Ir-realtà hija in veru qiegħed fil-grazzja tal-Alla, jekk inti qiegħed mhux taħseb li hemm fil-grazzja tal-Alla, is-saħta ma taħdimx hekk. Jekk inti veru qiegħed fil-grazzja tal-Alla, inti dik ħad tipprova ċekkina, mhux bil-forsi ċekkina kompletament. Jekk inti taf xi ħadd tieħu xi ħadd min qed jagħmilek is-saħta, ara ma tmurx tobodu għax kif immedjatament ħadd tobod il xi ħadd li jkun għamilek is-saħta, inti ftaħt il-bieb iktar wiesa. Iktar wiesa. Jekk is-saħta tkun daqshekk qawwija, imbagħad irid isir talb speċjali. Għalhekk għandkom saċerdoti, għalhekk għandkom l-eżorġisti biex dik is-saħta tista' twaqqafha. Tista' tneħħiha u tista' tneħħi l-effetti tagħha. Ma nafx jekk ikkummentajx fuq siżi xi ħaġa oħra Marija Pawlu Ejduli. Għax inti tkellimt ħader fuq din persuna inti għamilt spjegazzjoni. Ġenerali ma tħallx. Ġenerali, iva. Issa jgħid il-persuna tgħidlek isma' jiena nitqer, nitqarben, nimxi kif suppost, u xorta ġrat li dil-ħaġa. Għaliex, xejra nagħmel. Mela, ibqa' għejx fil-grazzja tal-Alla, għamel minn kollox mhux ma tobodix il-persuna f'dan il-każ huwa missierek, ma tobodx, imma mbagħad irid isir talb speċjali. Hemmhekk semmejt. Jiġifieri inti titmur għand saċerdot li jaf x'inhu jagħmel, mhux saċerdot li jista' jgħidlek, irid ikun jaf x'inhu jagħmel u x'i rid jagħmel biex probabilità huwa eżorġista jew saċerdot li veru huwa ntis f'dawn l-affarijiet li jkun jaf biex dik is-saħta iġiba fix-xejn. U jnaħki il-konsegwenzi tagħha. Marija? Issa, għax kien hemm punt ieħor, inti semmejt l-abort. Tista' tfhimna naqra fadi. L-abort sa ftit snielu minn ikun għamel abort kien irid ikollu permess u s-saċerdot iġi permess speċjali mill-Vatikan jidhir li x'inhi sitwazzjoni bħalissa fuq il-mafra. Mela,
لو النت خنتكلم لا خنتكلم فتيت فوسانيت لفتيت كريستينا خنجيب ازاكتامين شتيت الكاتيكزمو تال كنيسيا دي شيلي التالين تال كنيسيا إسا تقبل ميو ما تقبلش ما دانو ما التالين تال كنيسيا شتيت ازاكتامين الكاتيكزمو تال كنيسيا فوق الابوات طيب أمك هي نكوتاو الكاتيكزمو تال كنيسيا نمرو 22 2271 ملا خنا رقيكم شي امبورتان ديكم نعرفو سام الاول سيكلو الكنيسيا قالت لكل ابورت كل ابورت يجيفيري مش اتيت ام ابورت كل ابورت تشارا بس بدهاش بالموت يا ويغول كل تيب تا ابورت يجيفيري داك لي ليج اتيت ما تجيش ما تدخلش فيه هو تشارا كل ابورت forsi fuq di anke nispjega ftit għaliex idu noqogħdu ħafna attenti u l-liġi li qed tiġi proposta bħalissa qed tagħti lok biex ikun hemm abbort u hija miftuħa. Mela l-Knisja qed tgħid il-Knisja għalmet li kull abbort prokurat u ħażin moralment. Dan it-tallim ma tbiddilx. Jibqa' dejjem l-istess. L-abbort dirett jiġifieri kemm jekk wieħed iridu għalihin nifsu, kemm jekk iridu bħala mezz għal xi ħaġa oħra, mela ħobba s-saħħa tiegħi, mhux qed ngħid fiżika tal-mewt, għax hemmhekk hemm sitwazzjoni mbagħad nispjegaha. Għax inti tista' tidħol bil-liġi qed jipproponi tajjeb għax ħobba l-tensjoni li ħadħol li qed toħloq li din it-qala. Allura mmur nagħmel abbort xi ħaġa oħra. U dejjem kontra il-liġi morali b'mod grafi. Ħeman, għaraw daqxej xtej tista ta' waraja, għaxina ħsat. Kompli di mux ħanidħol fija, il-tutu sabintu. Kooperazzjoni formali f'abbord iħtija gravi. Kooperazzjoni, ġifiri, dak it-tabib li kun qed jagħmel l-abbord. Ħajaqa taħdim is-sezzjoni. Il-Knisja qed nitkellem mhux f'sadaq mhux fuq rejt Toledo tgħidu li bil-kastig mhux każ. Il-Knisja qed naqralkom. Il-Knisja tikkastigha bi skomunika min jagħmel dan id-delitt kontra l-ħajja tal-medmin. Dija ta' ma nbidlitx. Irfi kif inti immedjatament int tabib ħad ikkopera u ħad tagħmel abbord, inti ħad taqgħu ta' dissezzjoni. Jiġifieri, ngħidilkom ta'. Is-sagramenti kollha li inti ħad irġievi ma jgħodux. Jekk inti ma tbiddilx il-fema tiegħek u tbiddel id-deċiżjoni tiegħek. Min jipprokura abbord jekk iseħħ jaqa' fl-iskomunika li qed isentenzja, jiġifieri immedjatament. Minħabba fatt stess tad-delitt li jkun sar. U skont il-kondizzjonijiet imsemmija mid-delittu kanoniku. Ħankup li naqralkom. Kup li naqra, Kristin. B'dan il-mod, il-Knisja ma tkun qiegħda tnaqqas xejn mill-ħniena qed tkun ċara. Trid turi biss kemm gravi hu l-abbord. Xi ħsara jġib. Ħsara li bl-ebda mod ma tista' tisewwa. Ħsara magħmula lill-ħajja tal-innoċenti li ġie maqtur. Lill-ġenituri tiegħu lis-soċjetà kollha kemm hi. U hekk qed nispjega ftit anke. Qed nispjega ftit għax interessanti nifhmu daqsxejn qed jiġri. Mela. Inti għandek qiegħed nitkellmu fil-każ għax hawnhekk qed jinħoloq kollox, fil-każ fejn inti għandek sitwazzjoni fejn inti t-tarbija fil-ġuf jista' l-om tista' tikkawża ħsara lill-om. Mela, x'tgħid il-Knisja? Il-Knisja tgħid meta inti għandek sitwazzjoni fejn it-tarbija hija biex ngħidu hekk għandek problema fit-tarbija medika u għandek jew kellha problema fil-om fiżiku, inti dejjem trid tagħmel min kollox biex issalva it-tnejn. Trid tagħmel min kollox ejja nkunu ftit sempliċi. Hemm kanser, issa dawn ħanejdilkom,
daw jina nitkellim tan kema tobba jgħidu lek tabib ta' 30-40 sena qatman ta' ma' kas bħal dan ġifiri ejjew nindunaw li qed insibu xara flaġina biex imbagħad noħolġu dak li aħna rridu. U qed nipprova nkun sempliċi ħafna biex intom tifhmuni. Mela, jekk inti għandek kanser fl-utru u għandek it-tarbija, inti x'ħad tipprova tagħmel? Inti l-ewwel ħaġa trid tagħmel huwa inti għandek żewġ ħajjiet. Trid tagħmel minn kollox biex issalva it-tnejn. Tista' llum tagħtiha deċiżjoni u tista' llum tgħidlek isma' ħalli s-sapporti ftit sakemm imwellet it-tarbija. U mbagħad tibda t-treatment fuqi tista' tieħu dik id-deċiżjoni. Mela inti trid tagħmel minn kollox biex hekk jista' jkun issalva it-tnejn. Jekk inti hemm is-sitwazzjoni fejn l-om ħatmut, tifhmuni ta', l-om ħatmut. Tajjeb, hemmhekk jista' jsir intervent biex jgħinil dik l-om b'konsegwenza tista' jkollha lit-tarbija tista' tmut. Imma inti qed tipprova tagħmel minn kollox biex issalva dik l-om. Imma qed hemm sitwazzjoni ta' mewt. Mhux it-tensjoni, mhux hemm ħabba problema psikoloġika. Irridu noqogħdu ħafna attenti, ma wessawx f'dik is-sitwazzjoni biss. Allura, ħuti, ejjew nifhmu xi jfisser minn xi qed innagħtu. Għaliex il-mentalità la waħda la darba tidħol di bħad diforzju u mbagħad niddompatu il-konsegwenzi kollha. Ipprovajt spjegajt b'mod sempliċi, ma nafx hekk innexxilix Marija, b'mod sempliċi ħafna biex nispjega dak xejn. Nixtilek imma jiena xorta ma naqbilx li nagħmluha ta' Alla u nkunu flok Alla u anke jekk f'każ l-om tkun ħatmut. Ma xorta ma deċiżjoni jiena kif inħalli jekk ixhur ma se tagħmel xejn assolutament, inħalli f'idejn mulej, jaraw, jien niftakar kont għandi żgħira kien hemm każ impressjonanti żejtu. Kien hemm om kienet waslet l-aħħar xhur biex twellet u inqala xi ħaġa. U l-irraġel tagħha ġabulu din is-sitwazzjoni quddiemu qalulu isma'. Martek hemm ċans bil tmut, x'nagħmlu? Qalulu inneħu tarbija issa, da qed ngħidu xi 40 sena ilu iżjed. Min impressjonani, qalilhom jiena ħanħalli f'idejn mulej. Ħalla f'idejn mulej u salvaw it-tnejn. Marija, laqas tista' ma naqbilx miegħek għax għaliex kieku jien biex jeħetaw. Jien kieku jien ma twilitx. Għax missieri meta twilet. Meta tlom. Ħadu dawk id-deċiżjoni. Twilet missieri u meta tinnanna. Jumej wara għamlu l-funeral tagħha. Ta' twelit ta' missieri. Tajjeb, mhur ifhmu li m'għallem. Imma iva, inti semmejt ħafna. Qed nilabuha ta' Alla fejn aħna qed nitkellmu fuq abbord. Ħuti ejjew inwixbu, ejjew narfu il-konsegwenzi kollha tinsewx. Aħna minn Sara. Ma tistax inti la nisra li għandek l-opinjoni tiegħek. Fuq affarijiet bħal dawn morali. Meta inti immedjatament kif inti bħala nisrani iddeċidejt li inti tieħu daw id-deċiżjonijiet u tmexxi daw id-deċiżjonijiet. Inti qed tmur kontra tiegħek innifsek. Inti x'jiġi l-ewwel? Politikant jew nisrani? Tajjeb li twil, tajjeb li inti tirrifletti fuq qadi, x'jiġi l-ewwel? Għax jiena l-ewwel politikant u mbagħad nisrani, iva. Qed tifra li xi l-Ġesù li jaslek. Tajjeb li nifhmu is-serjetà ta' dak li għandek innagħmlu. Paolo? Mela, il-kumment li għaw
فوق سجات دفرنتي مش فوق السجات اللي تتكلم هذا السؤال لا لا مش في الانجيل ولا ما يقولك عشان زي ما لا تلقى شو معكم الفست دهنيا دفينا هي preparazioni al warming شتستا تايدلنا grazie تتالي طيب فالخزان بس بلاي تقول فوق سعني تقول فتيت ما خوص أو خفنا حتى من هفنا مستقسي دفرنتي اليوم il problema per essere interessante طيب طيب ماذا شفت في السلوان بشيء لفوزي دابلي ما سيقولنيش عنك الجماعة تقبل داك كله من اتوزن هفنا داك شيت الفانجيلو تسنلوة كابيتلو 21 الفانجيلو تسمتو كابيتلو 24 شاتيدو شاتيد الأبوكاليسي شاتيد الفيزيوناري متى انت تبدأ تعقد كلش إذا انت تبدأ تندون اليوم passi wieħed wara lihom, mhu speċjali garabandal, għax il-Madonna xi kultant tagħmel lilna dak ix-short version, ittik eżattament l-stages kif ħajġu wara xulxin biex inti tibda tifhem Ġesu da l-Vanġelu qed jgħidilna. U meta jiġru dawn l-affarijiet, bħalma inti meta t-tina tibda tagħti l-frott tibda tgħid isma' wasal. Hekk ukoll, meta inti tibda tara ħafna affarijiet dak kollu li qed jiġi wara inti tgħid li wasal. تتفتح عينيك ما انت تتمخك يزيكون امبورتانتي فوق داك اللي قيعت يجري جسو في البانجيرو يجدنا فوق الجينا وك ويجدنا طيب السو ملا او وك يسمينا انك الهليل اما فوق في البانجيرو اللي كنت تال بروبيو تنجونا تتالو مقودش كله قيعت فلمكين Inti għandek it-tribulazzjonijiet, għandhom it-tribulazzjoni mhijiex tribulazzjoni kbira għal min hemmhekk. Meta inti taf li f'Malta bħalissa qed jiġi diskuss biex jidħol fl-abbord Malta tagħna. Malta tagħna. Malta tagħna. Waħda mis-sinjali li hu waħda mis-sinjali. Tajjeb kien hemm sinjali oħra l forsi tgħidli fadil ma x'għadejt. U dak it-terremot meta sar? Il-fuq ta' Għawdex? F'liema ġurnata sar? Film li propju qegħdin joħolġu dil-proposta ta' dil-liġi, min jaf, sar hekk kombinazzjoni, ma nafx. Imma min ikun qed jipprova jifhem kollox. Wara tribulazzjonijiet inti ħajġi l-mument tal dak li qed jgħidulu warning, l-eżami tal-kuxjenza, fejn il-mulejħa qed igrazzja speċjali lil kulħadd. Biex inti taraf il-verità. Ma lejn bħalissa qed ngħid le, id-dritt għandu jkun tal-om, għax it-tarbija jagħtihek mela tiddeċidi inti x'ħad tagħmel bit-tarbija. Inti qed tara dik il-verità, ovvjament mhi verità hija gidba. F'din l-okkażjoni tal-warning, f'din il-mument, f'mulejħa jippermetti li d-dinja kollha għal ftit momenti inti ħad tara l-verità. Uħadar għal-verita, mux ħaj kundannak, tanti ħobna, xaj għame. ħajim li dik il-imħabba tijaw. Biex inti taraf id-nubit tijak, taraf ħajtek id-nubit kolla, umbat biex tenter dik hija deċiżjoni ma jistax jagħmela, ħaj resqek għaliha biex inti umbat tenter. U dik hija importanti. Iva. Għandax taqsam ħafna anke mal-festa ta' li bija għandi għafaw xin kella nistan għamlu programm sija fuqa dil-ħagġa. Ma mi għedin nitkellmu? Hello. Yes. Sorry, jirin s-sera. Ej, jess indi ura. S-sera. Jina għabi għadna ġmin diffiċli ħafna. Għaddi li kelma t-tit qabel. Jgħel fuħeda. Għet nisimani ta' Għet nisimak, kum fi sinjura? Jina mek il-radil, bitbu il-radil, f'Deċembru, u nafru s-sismani. Għet nisimak, jima t-tejli, t-tkompli, biex nisimak, t-tkompli, t-tkellem, sinjura.
jina mid-dil-għadem li ċembru. Iva, mux ma kħen. Għandil kita 80 sena għaqta mista biex fil 16 għal. Iga sena għot wahdu mandi nil-ħat. U b-disfeċi għu u konna vera njoni. Biex biex sandi xie għaxar il-trakti ta' tfal ta' xom wahli mbalħajt u tijal. Issa kam il-ulumit, ma' nawk ġara, li marġu biex li xaw ġew fil-dar ta' bissira. Għat li biex ċanku zbi, u nidza li għedin, għadġi xamu l-ħsara, u biex għam xamu l-ħsara, imma diġ dar għahra dik id-dar għandi. Għadni fitta xafra forxu zbi bċaħat nkuntajnuna xie kħeraċ, għaxan dek ta' 80 sena kajt wahdi. Dal-fader ħobb nisimgħu ħafna. Sinjura, nista' nagħmilek mistoqsija, nista' nagħmilek mistoqsija. Ħa nagħmilek mistoqsija, tista' nagħmilek. Anke li. Mela, inti qed tgħid li wara l-mewt tar-raġel it-tfal ma baqgħux. It-tfal tiegħu ma baqgħux jiġu. Ma baqgħux jiġu maġġux noqgħod hawnhekk. Barra wlajtu biex noħorġ mewġew. Għazawġaw muxdari. All right. U għemmek hija dakja u. Kemm kont inħobbu. Okej, all right. Inhu sena waħda norqot waħdi. Mara ħas 83 sena kien jafu li hija kbira u qalbu maqsuma. U d-dar inti legalment tista' toqgħod f'dik id-dar, veru? X'inhu li? Legalment tista' toqgħod f'dik id-dar. Iva nista' noqgħod ħadd mistajkaċini. Legalment, qed ngħid tajjeb? Xinuħi? Legalment, jiġifieri, skont il-liġi, tista' toqgħod dik id-dar? Iva, skont il-liġi ħadd ma stajt taċċini. Da' se kollox issa. U meta tilgħu min għax tagħmel bnuk, allura le, allura jekk huma kitx il-liġi huma u naf li huma kontra tiegħek li tispeċini ħafna, għax kont tilqagħhom ġo dari. Għax għandek it-tfal għandu mal-ħajta tfal tiegħu tagħhom. U l-għadġal l-traf ma neħħajt minnu li ma kelli me bħeda li jħast. U nikapal jom ħafna. Imma danna teġa ġibam l-ura ta' u l-għist. Għas familji għedi. Ifa. Ija situazzjoni ta' u għadġu da' kellim ti xaħat. Ija situazzjoni ta' u għadġu ma' għadġu xinti. La' mux xinti kont t-ġilit ma' xaw jow għed. Ta' u xtik bita' u għed sera. Għas sera l-ura ħafna. Ni dispeċit ma din hija situazzjoni għalmenu kif qed tispjegana inti hija situazzjoni ta' mrar ħafna. Situazzjoni li xikultant it-tfal jaraw iktar il-ġid mill-persuni, sfortunatament, tajjeb. Din hija realtà li aħna qegħdin nixu jiena l-parir tiegħi huwa taqtax qalbek, tħallix il-mibeda tidħol fi kontrihom. Ibqa' dejjem itlob għalihom u ħobbhom u l-bib dejjem nżommu miftuħ għalihom. Jiena dak huwa l-parir, naf li hija sitwazzjoni jibsa, imma nieħdu nippruvaw nagħmlu mill-aħjar biex ngħixu din ir-realtà. Sinjura ħa nitolbu ħafna li jkellmu lej ibirkek, kun birka. Ma mi qegħdin nitkellmu huma sitwazzjonijiet li verament tħoss il-weġġa tagħhom, mod speċjali meta il-ġid qed jiġi qabel il-persuni. Ma mi qegħdin nitkellmu? Kristi? Ma mi qegħdin nitkellmu? Ma mi qegħdin nitkellmu? Ma Carmen Miller ġolbu. Ejdena sinjura. Jiena hemm illu xi żmien kelli xi 39 kelli xi 39 38 però naħseb jiena li xi ħadd kien qiegħed taħseb fihi biex jiena noħroġ mid-dar biex li kollu x'jagħmel jagħmlu. U meta tlajt lura d-dar insib ħafna trab abjad quddiem il-bib. U mbagħad jiena 66 naħs erbist fuq u laħlaħt u sebgħu dar, però wara żmien meta qed nisma' ċertu qassis jgħid fuq ċerti affarijiet, għandha waħdu biss jista' jgħid x'kien fih dak it-trab. Min għamlu, ma felax jara nifwita, la ma raġel, waqaf ma wlidi. Għas min dak iż-żmien ma nistax noqgħod wita.
انت اتحسب جفيري انت كونكودي اللي تاكي تراب هو كين شي تراب في سارة لا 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 مش تراب جبل تراب فين ابيض انا مبات سمعت اتريد يتكلم وبدايه فوق المامولي وبدايه فوق اصحاب نصفارية اخرى بعد ده اللي ده كير تحسي مجو مخي اش اسم ما استشعر تويتا ملا خذ رفتي دا شيء لي ماريا باولو ما نعرفش الكومنتي تاعكم فوق دين السيتواسيون تاني ما نقطة يينا من هما ما نعرفش وما نشتي إلو مش لقى داني تبسنيت الله يعطي الصحة من جاب نبدا كله دا سيك ما فهمتكش تيت اكلك يينا نيت مش نبوتو البنيدان انت نتلو باليح ونيت ليالا اتهي الصحة من جابني بدا كله. اوكي. شتريني نايت، ما نستناكش. ما انت مورت ان سجل، مورت ان سجل باش تلفتي فوق هذه السيتواسيوني؟ لا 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 اطلق ما مورت. ملا نحسب امك، نحسب ما يتني نتكلم، كم امبورتانت اللي انت تتمور ان سجل دوت اللي هو انديز دو لافايت ما سبيشالي انك يكون ازورجيستا، فين اريد يصير تاع بسايك يا مش ين li l-ek jek jiġiġ fidda qabel id-dar jew ħaġa wara importanti ħafna. Ma nafx forsi Pawlu Marija tixtieq iżdid xi ħaġa Marija fuq is-sitwazzjoni? Naħseb mhux bil-fors kien hekk. U mhux bil-fors tista' tagħmel konnessjoni u naħseb il-biża ikompli jżid is-sitwazzjoni. Għax inti meta inti ħadd tibża inti se inti l-ewwel għad fadrik u inti meta jkun hemm saħta. Tħom li ziftaħ il-bibi inti toqoz għatten. Nasab jina. Jie il-biza, wieħed mill-li il-bibi li jinfetħum għal-ewel. U anke jgħu jgħu ġem saħta, inti minħabba l-biza tijak, tan tibda taħseb u tinkwita u taħseb u tinkwita, inti stess iġib ħafna ħadem fuqek. Jista' jkun li ma kien xej da kien xi ħadd forsi jifejnaf. Għajja nejdu trab tal-ġurdi, per eżempju, għal-għallu pakketta cornflower, jew xaġa minn daw il-ġurdi. Jew kun hemm xi ħadd għandu xi melħ, insomma, u għal uftit. Jew xi kun għaddejje. Jina t-tela biex moran t-sacerdot, għax sacerdot li jifem għandix ċans li għu għennet dakaħ, xajisim għakftit jara daqxej, u biex li għu għennet irrit jikkonferma jara jek veru sadix dil-ħagġa jow le. Tajjeb, nirringrazzjaw ħafna komment minn għandek, Pawlu? Mela, fader, għalla jirridna nisdu u naħfru. Allura jek ħattiħu ma jaċċettaħiex, għanzi aktar jgħamillek sara xtaħbel. Grazzi. Mela, Alla irid. Alla iridna nisru u naħfru kif qed tinfilbid. Ok. Allura jekk ħadd ieħor ma jaċċettaħiex, anzi aktar jagħmilek ħsara, x'tagħmel? Meta qed tgħid ma taċċettaħiex li ma sejt ma taċċettaħiex. Ġifieri inti titlob u taħfel. Min qed jagħmilek ħsara, jibqa' jagħmelilek anzi jagħmilek aktar ħsara. Pero kif spiegħajt l-ewwel li ktaħsa li qed jagħmel l-individwu lilu nnifsu. Ejjem kunu ċari, min inti qed tilaq ma' daw l-affarijiet li ktar sara li qed tagħmel huwa lilek innifsek bħal partinkom daw l-affarijiet inti kif immedjatament tgħaddaq il-ballum ħadd jerġa' jiġik lura imma jekk inti għaddaq ballum żgħir fuqek ħajġib ballum kbir. Mela jridu nkunu konvinti min jagħmel dan ħaġa inti l-ewwel nett, inti qed tagħmilha, inti il-ħsara fuq din nifsek u fuq il-familja tiegħek hija enormi. U għalhekk tagħmel jibbindula. Mela, issa inti għalhekk inti dejjem naqbillek, inti dejjem proteġi lilek nifsek bil-maħfra importanti li taħfer tajjeb u titlob u tħalli kollox f'idej Ġesu. Ovvjament, jekk inti għandek bżonn, jekk inti taf li hemm sitwazzjonijiet vera tixxerni u teħseb isma' qed jiġu daw l-affarijiet u qed tara l-affarijiet ċari, tajjeb li inti tmorra saċerdot li huwa ntis f'dawn l-affarijiet. Nirringrazzjak ma' qegħdin nitkellmu. Qed nisimgħek. Jiena kemm persuna minn ta' ġewwa. Mela inti baxxejt l-volum ta' television? Iva, iva, bla sawtijat. Mela tittajjeb ħafna, sinjura. Jiena kont kemm persuna li ftar. U mort nara li minn ta' ġewwa kienet. Dik qed minn ta' ġewwa. U mort qed tilha
الطرف المنينة قلتلي انت مسخوطة عندك الهلا قلتليك كسعت سد قصة الارخام قلتليش اش قطعتليك قلتلي كوين كنت نحبها وكنا نحبها انا قلتليك ايسو من امي وقتي قلتليش قلتليك ينا وقلت لي ودن لي ودن صارين كتعيشين قبلتني ومبات لا ده دي طلبة جيبوا داك الاسو الملكرة مش قجا الملكرة كينت طلبة فوق الصدى ولادة تشهادة او عملوا لها سنتين دي الجريد بوكرة بالمسكلة ومورت مورت نرى الاسلار شمتوي شمتوي سنتي فلاتية قلتي هذا الاسلار بكنت ما تكلمت شي معها تيناش قلتي ومورت الاسلار رايتا الزمة كي متفتحها وكي واحدة من جنبي اتلين ايدو لا تجي صوت الهنينة ينا تقولون لا تجي صوت الهنينة وليك يالك ايد احدى المورباندي بلا قاعد لك مسخوطة انت مش بس كم قلت لك انت تتعرى الخي مسخوطة انت بريكي كوينة كنا يدرى مسخوطة ليش قالك ادني لك قد واتنت مسفتش اللي متى يكون وانس يعني ويهدو شرطو كليم نو قد واتنت تقدوش تبزو منك اللي يهدو لكم وتكبرو هم شفريت اي انزمو لفريت فبستو ما يفسيش لدب لفريت ما يزستوش اما الاسر يدون باتش بنيدا ميزك الميرا نما جلي مسخوطة بروهك اي انزمو فتيت نقبل حفنا ما دستش ردوتي لك قالك اسمع او بكويتك تشبيت لو كاريستي انت مرات عيبا او بكويتك طيب كون البيت كاسيني ورا غراتسي هفنا تانيا كومنتيات ماريا كنا وسمين ايلو فتيت الكلمة مسخوطة كانوا يسموها هفنا ما يفسرش كي جبري لكي كو اتيا من لك صح تايا ويجي مسخوط كانت اكسبرشين كيف تتكلموا جبري انت كيف تعبطايت من نار انت ديم كلو شي جي كازي ما مشش اتنا من لك ينا يو جرنا في شعاجة انت بك اسمبلشي ازاكتمت ما مقدر نتكلمو؟ ما نيش باولو؟ أنا نشتاق ما ديكم من فوق ده السجد عش ده السجد بدا ورا لو يكون من كتنا بحال ما تفنتي أو جانتوري اللي تيجيني كاس مخي بارتكولاري اللي ولكتا اللي يوجعوك عش الجانتوري يك يراوك أو كرتو جانتوري اللي يك يراوك ترسق لحيا سبيريتوالي بشرتو خجة يخدوا كونتراتيات و ينا لف قازيات اللي لوليت مرانت الجنتوري يرشيفو كلين هانكي تام بيد عاجي في ري كلين قف عش يهدو الحاية تجسو تا الكنيسة بالخجة وبالسريتا U barra minnek se nidħol ftit anke b'għodak li qed tgħid l-ewnet, meta inti ġieli forsi l-ġenituri jkunu daħal dan vizzju. Jistħed it-tifel tiegħek żgħir. Ħuti tamluwiex. Int qed tagħti ħajtek għat-tifel u mbagħad qed tistħu inti stess ma tagħmel sens. Imma mela. Xandek ta' mezzu għaffariet li għonet, jekk inti qed tinduna li inti qed tikollok din il-vizzju, ipprova immedjatament aqtaw dik hija l-ewwel waħda. It-tieni ħaġa, meta inti tiġi f'sensik, meta inti rrabjajt, it-tifel forsi waqqalek xi ħaġa dużajt ta' sentejn tliet snin u inti ħarġek dal-kliem tajjeb, inti importanti li meta tiġi f'sensik tiġħad dak il-kliem li inti tkun qed. Mela
Ġifirina, niċħat din is-saħta li jiena għed dal-klim li jiena għadni kemm għed fuq it-tifel. Importanti, hekk tgħidha bil-qawwa ta' Ġesu, f'isem Ġesu, jiena qed niċħad dak il-klim li jiena għed fuq it-tarbija tiegħi. Tant huwa importanti biex inti qed twaqqaf dik is-saħta li inti tkun tfajt, biex inti tkun tfajta. Inti waqqafta, mela inti hemm momenti fejn inti twaqqafha. Imma mbagħad kif semmejt qabel, kemm hu tajjeb u f'postu li inti tneħħi dan il-vizzju, għax huwa vizzju ikrah u dan ħajweġġa' lilek. Issa mmaġinaw kieku toħod bis-serjetà mela inti qed tisħet it-tifel tiegħek. U drajt tagħmilha di, tax ħajġrilek int. Għada beda għada t-tifel meta jikber jibda jisħatilek. Ek taħdem? Ek trit? Ek tritent? Zgur li ma t-reċek. Mela waqqaf mal-lewe neħħija dal-klim neħħieħ. Tajjeb, sfortunatament, kemm inġibu affarijiet bidejna. Jibdew b'affarijiet żgħar. Jibdew b'affarijiet żgħar. Dal-klim jibdew. Mbagħad ikollu l-effett tagħhom. Pawlu għadu kemm isem minn bagħad anke jista' li jiena għaliex is-soltu t-tifel ikun miegħi ma joħroġ tajjeb mhux miż-żewweġ u issa qed imur forsi f'din l-għaqda qed mur qudies u jdum xi ftit u jiena qed iddejjaqni li bħala ommu bħala missier u forsi anke nibda ngħid dawn l-affarijiet nisħed dik l-għaqda li qed fuq. Noqogħdu attenti. Imma nett għandu l-libertà tiegħu dak it-tifel. Ringrazzja apprezza tal-ħinijiet li qed jaqgħod miegħek, imma ma tistax torbod dak it-tifel inkellek ma jemmix dak li tixtieq int jew trid inti nibdew nitkellmu b'dan il-mod. Ovvjament, u s-saħta tkun imżewqa meta tkun ħaġa waħda biddaħe għodu attenti. Għax hemmhekk imbagħad verament hemmhekk tibda tneħħi l-vizzju tad-dawn u sfortunatament dan it-tip tal-lingwaġġ daħal fostna l-Maltin. Mbagħad ikun hemm il-konsegwenzi grafi il-qudiem. Paolo? Proset tal-programm, fader, meta qiegħed tajt iż-żmien wasal. Jiġifieri ħadd tkun waslet l-aħħar tad-dinja, qiegħed insaqsi biex nara fim x'tajjeb. Grazzi. Le, mhux qed nitkellem fuq l-aħħar tad-dinja. Altro. Tajjeb, qed nitkellem fuq dak li Ġesu meta qed jitkellem fuq il-miġja tiegħu, meta se jiġi il-miġja tiegħu, tajt qed jitkellem meta ħajġi u mhux ħajitkellem, anzi, u ħajġi biex id-dinja ħajmela aħjar. Tajjeb, issa il-proċess biex jiġi hemm proċess da xejn twil. Jiġifieri għandek l-ewwel dan is-sitwazzjoni li aħna qegħdin naraw madwarna daw il-tribulazzjonijiet. Mbagħad hemm proċessi hemm dan il-warning fejn Alla jippermetti kulħadd jiġi f'sensih biex jiġibna f'sensina. Biex naraw fejn se jrin u mhux ħa narah jien jew int id-dinja kollha fl-istess ħina. Xi darba nitkellem bid-dettall kif ħa tkun dawk il-momenti dak qed irid programm sħiħ fuqhom. Tajjeb, mbagħad ħajsir miraklu enormi biex Ġesu ħajuri u minnu, issa meta qed ngħid inti tara l-verità, inti di s-situazzjoni miex ħad jiġi minn xi ħaġa minn situazzjoni tad-dinja, ħad tkun sopranaturali u kull bnieda ħajduna li din il-ġejja mingħand Ġesu. Ħajkun hemm sinjali jibqa' dejjem, u mbagħad ħajkun hemm momenti fejn Ġesu iġib il-kastik għamma speċjali d-dinja biex tajjeb fil-fatta għek Ġesu f'da fanġelu jitkellem fuq Noe. Post li jitoħi jitkellem fuq Sodoma u Gomorra biex ċajta. Ġara f'Noe, tajjeb f'Noe, tant id-dispeċi ħalla li ħalla il-bnidem li ħadha kontrat li ħadha il-bnidem bħadha kontrat tiegħu u tispeċi ħalla. Fidi miex ħaġa xi finta qed jitkellem Ġesu stess fuq is-sitwazzjoni ta' Noe. Mhix ċajta dawk min iqogħdu jgħidu s'isma li kienet leġenda jew hekk kieku Ġesu ma jitkellimx b'dan il-mod fuq Noe. Tajjeb. Fl-aħħar jiġi Ġesu, meta jiġi Ġesu, jerġa' joħloq dinja ħafna aħjar. Ħafna aħjar.
خاف نخير ما نافش ينا ما يكتار البنيدانين ما نافش التفوش تعفو كيف البنيدان كين يعيش قبل الدنوبيو تعفو كم كين يعيش البنيدان قبل الدنوبيو سبا متسنات من متسنة طيب ما كنتو بصحتو تفيري مين ياف كيف خير الجيبة ما نعرفش مش اتنيت اتفايتا ايك ما كنت تقرا الجينيسي تابيت له اربع خمسة ستة تبدا تندونا طيب اي تفال تفلي نو ايه كم كم كان اسمين كم كان جيش من بني تبقى الدنيا موش كخارطة الدنيا لا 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 موش ما هدي فرصة ليه تفش كل نسبة طيب ما نيش اتنتكلم فوق الخارطة الدنيا ما اتن بزاد هات فوق الخارطة الدنيا اتنتكلم فوق جسو عندو يجي تاكلي احنا نتربو اكنت تقرا jekk inti taqra litri ta' San Pietru, ma tantx naqra bhom litri ta' San Pietru, San Pietru inkom li jitkellem fuq għadi. Preparaw għax ġej, għodu attenti, tajjeb, kunu preparati, għixu tajjeb, inkom li jitkellem fuq. Sfortunatament ħanejlkom ġdera. Fl-appost li tant kienu jemnu għadi t-tieni miġġieha. Imma kienu jaħsbu li ġejja malajr. X'ġara mbagħad. كيف يتكلم فوق عما ما تدعو مئة سنة ما جرى شيء خمس مئة سنة ما جرى شيء ألف سنة ما جرى شيء ألف وخمس مئة سنة ما جرى شيء ألفين سنة ما را جرى شيء أنت باش يجي لك أنت با تيجي لك في تيتو يدو أثمو جاي جسو هذا فوريا وقت كل قديس احنا نيجو خبرو بمتيك ملين شاندو بالفاقة ومتيك نستنوك سما تيجي في اليو ات نستنوك وي ما ناصب يعني تانتي لو ميستنيخ أتو ألبوم إما بالموت إما باتي جي مومنت في جسو يجا يتفا أيونيت يجا يتفا مساجي بيش يلكو إسا هو المومنت طيب مش خيالك لك إماجنا إماجنا كيكو جسو يجي يلك اسما آدا هيجي الدلوفي بر إزمبي أسكن تفخط عامل بالبنيت إماجنا كيكو يبنا وكنا يدو كو اسمه دو باجنسيا ال أتي يدو ليادا جيش مالتن باتا صوب ما يو جيدا شيش دا مش حزين ليادا خطير مالتا من يبتف تبقى تدون دا الفادر اللو بنخسب تلفا طيب جسو مش خيامالك أشياء في يحسبنا إما جسو يبدأ يتكلم موت اكتر انتيس متى يعطي داك التشانس يتيب داك التشانس طيب مش انت تبربارا مش خيال لك اسمه جاي خمسين سنة يلو بريزا بيوم عشان كلا انت تبرت اما متى تبدا تارا لفري تبدا تيتو اتيا جايدنا دالوقت بربارا بسو مرات سعفنا تالكومنت telefonati ma meqedin nitkellmu tajjeb illum forsi ma tantx għandna telefonati kemm l-Ingliżi jilagħbu fadil kemm l-Ingliżi illum jilagħbu daqbara jdulli mela ħni ġibetin tal-Ingliż hawnhekk tajjeb inti tat-Taljan imma xejn ma tistax tibdet inti tat-Taljan sa ma ġitx ma ġitx Marija kumment ma naqdin persuna għatlek ma nafx fim x'sewwa imma l-Knisja hija favur li biex issalvalhom tista tmut it-tarbija, għax jiena minn għalija tiġi t-tarbija priorità. Mela, jiena semmejt, mela, bil-mod hija ma naġiux forsi, tajjeb. Mela, jekk inti għandek situazzjoni ta' kemm l-om u tarbija, it-tnejn qegħdin situazzjoni ta' mewt. It-tnejn li huma. Tajjeb ovvjament, jekk inti għandek kanser flom ma tistax inti salva tarbija għaliex kif ħadorġi tarbija inti ma tistax salva f'dik is-sitwazzjoni li kien spjegajta forsi ma spjegajt ma jiġifieri jekk inti għandek sitwazzjoni fejn inti għarek ma tistax inti tarbija tajjeb toħroġa u tipprova tagħmel kollox biex issalva għax inti tista' l-ewwel toħroġi tarbija u salvajta u mbagħad titratta imma nagħtu każ inti tant għada fil-bidu di li it-tarbija ma jtistax jissalva. Bil-forsi jtissalva l-om. Emmek hija din is-sitwazzjoni. Imma meta inti għandek jiena, kif jista' jkun ara, jekk jista' jkun hija tipprova issalva it-tnejn. Meta inti bil-fors għandek tittara lim waħda, issa ovvjament li waħda ħadkun l-om ma tistax inti tajjeb issalva l-om. Ija jista' jkun salva l-om u jkun hemm
li perkaxi mbiċ bil-fors it-talbija mbaħt għal-kolla konsekwenzi li t-mut. Fi ikun jem daw il-situazzjoni. Pero mika min jem għed nejdilkom t-tellint ma tabib, ma tabiba, u għalit li ma taċ t-taqa maħħom daw il-kasajet. Mu mux nasib pratiċi. Mu speċjali l-lum bl-izviluppi li anke għanna tal-lum l-lum t-induna minn qabel. T-induna minn qabel. Għallu l-għodu għafna għattati. Ta' grazzi għafna. Kommenti? Għallu. Fuq il-warning. Dak tista' argumenta jekk ma taqbilx mal-ġudizzju. Mela, ħadd jaħlu li ftit daqsxejn fid-dettalji fis-sitwazzjoni. Mela, għax in-nies jidu jifhmu eżattament x'ha jiġri f'din il-mument tal-warning, x'ha jiġri. Sa jiġri. Mela. Int ħadd tidħol fi kien nifsek, immaġinaw biex nispjega ħafna ċara hija. Int isek mit u int kif ħadd mut lem inti x'ħadd ara l-Ġesu, ma dawk naħseb jiena xi kultant noqogħdu attenti mill-esperjenzi ta' dawn li għaddew minn din realtajiet kif jitkellmu anke l-qaddisin, tajjeb. In kif tmut ħadd ara ħajtek isek television. Ħajtek ċar television. U ħadd ara d-nubit tiegħek. Issa meta ħadd ara d-nubit tiegħek inti ħadd ara żewġ affarijiet. Id-nubiet li inti ma qerrejtx. Inti srat. U dak id-nub inti ma qerrejtux. Mill-inti dak il-ħin pup ħatara dak il-knob. U ħatara wkoll dak it-nubiet li inti qerrejt. Ma blajndiema. Kull nhar ta' sibt jiena mmur inqera xiena nidaj, imma kif noħroġ mal-lewin nistab għaddej nidaj importanti li ma jkollix dik l-indiema vera. U inti hemmhekk allura ħatara dak id-nub biex id-nub ma jkunx inħafem minħabba inti ma jkollux dik l-indiema verament ċara. Issa. Ma inti ħajkollok din ir-realtà u dimek. U mhux biss inti, id-dinja kollha ħadd tidħol fi kien nifsek u ħadd tara din esperjenza. Isek ħadd tmut. Issa biex jiġri ma meta tmut inti ħadd tara id-nubiet kollha. U inti ħadd tara l-mitriq tiegħek li inti tkun iddeċidejt. Mela jiena iddeċidejt bħajti ma nagħtix każ ma nemmen f'ħadd. Tajjeb ma nemmi f'Ġesu, ma nemmix fil-Knisa, ma nemmix fl-Ewkaristija, laqqas biss iddispjaċini waqt li jiena tlabt il-mulej biex jaffilli xej, allura jiena it-triq tiegħi hija mingħajr Alla. Allura inti tmur it-triq ta' telfin mingħajr Alla, it-triq ta' mingħajr Alla, it-triq ta' telfin. Issa, jekk jiena rajt mela inti hemmhekk ħajsir il-ġudizzju. Ħadd ara l-ġudizzju għad mur fi triq issa kux it-telfin purgatorju jekk tkun altru. Santa Teresa ta' Avila tmur il-ġenna mal-ewwel. Inti stess hemmhekk urrajt tara ħalġesu. Imma f'din is-sitwazzjoni waqt li inti ħatar bennilek innifsek, ħatara l-affarijiet ċari, ovvjament Ġesu qed itik dik il-grazzja normali qed tħoss, qed tara dik l-imħabba kbira ta' Ġesu minn naħa l-oħra. Qed tara dawk id-nubiet tiegħek. U tant jidħol fuq xortok. Dak li jiġri fil-warning imma qudiem nispjegalkom iktar id-dettall fuq din is-sitwazzjoni x'naħseb għasab jiġu nagħmlu programm sejħ fuqha. Marija? Telefonatek. Eh, telefonatek ma qed nitkellmu? Hello? Yes? Ara jkien. Jiena għandi nixtu fuq id-dajiet fuq l-abort. Fuq l-abort għandi nixtu. Jekk jiena mid-daħam kważ naħdem fuq barra u rajt ħafna inkapaċitajiet u dan. U ġieli noqgħod magħhom biex forsi nehnhom nara u meta mhux tiegħek jieklu jaqsgħu l-ebdew iġġieri. Għax ma jkunux dad-dinja, biċċa laħam, bella dik waħda. Issa,
كيف وكلتكم الطفلة دياري ترجمتيو وتكون هاي يا وميوت انت هي اشمش اللي تتكلم ايه تتكلم بول اما اللي تتكلم تكون الطفلة ديار تا او ديامي تازل دفرنتي تان كيف ناجاكي يمي باللي تازل سبيغالي دا شيء سبيغالي الكاس دا شيء سبيغالي الكاس كيف تكون الطفلة ديارك Tantu għara rissimu dan li rari tintaqami għaw ġifiri, ma spiegali eżattament. Jekkur għari għazajta, Jena d-70 sena. Tajjeb, u taf kemm il-kaxxarajt fuq il-wardarobbi. Fietu ġofija, jkunu għadhom kemm għamlu abort. Miex qed nifhem il-punt, fuq paċenza, spiega li ftit, ma fimtu xi il-punt. Il-punt huwa dan, Jifiri, għettejt, għax kienem ħafna daw il-kaxi tal-fidu, ġifiri, indaħlu l-liġi, għettejt? Le, mux indaħlu l-liġi. Trizzara il-ħagġa kifini. Kifini il-ħagġa, tista tgħidli għax mistoqsi? Il-ħagġa, il-ħagġa. U għata, tibda xi ġej ċentra, u paċenzja inqat għandna sejbi mhux minna qatt għandna. Dej jista' jkun Eġa ċemplinna napprezzaw ħafna, ħalli nifmu ftiti, ma importanti jkunu konkreti ħafna anke fuq ir-realtajiet. Tajjeb, Pawlu? Nixtieq nagħti kumment fader fuq li kollha dejjem nitkellmu. Da' suġġett toqgħod attent ħafna għax meta titkellem mat-tobba u taqra xi jgħidu gynecologists u surgeons li ilhom ħafna fuq dan qasam jgħidulek li każijiet bħal da li tkun hemm l-om riskju li titlef ħajjita huma rari ħafna. Issa, il-fatt huwa da fader, jiena ftit dawn l-aħħar ġimgħat probajt insegwih tas-suġġett, kien hemm laqgħa ta' ġurnalist Malti nista' ngħidu għax pubbliku ta' Mark, Prim Ministru, u l-risposti li ħadha l-ġurnalist jinkixfu għedhom l-affarijiet il-fejn sejrin. Għax il-Prim Ministru għalli il-taqa ma diversi nisa, semma għaxriet ta' nisa, li għet nsemmi għu publiku, ġifiri metnej ċej. U daw l-għaxriet ta' nisa għallu nħadu pilloli biex naħu tarbija. U il-Prim Ministru għall daw, ma nistax jen ndawar biex naħal uħra u ma nismaħuġ. Allura, li l-daw n-nisa li tħassru. U li t-trabi li ġaw maqtulin, n-nisa jtħassru. Xekku. Li t-trabi li ġaw maqtulin. Li ġaw n-mit, n-nisa jtħassru. L-omit ma kienu s-sejmutu. U l-omit ma kienu s-sejmutu. Għadu jtillu li biex jgħamlu l-abor. Di, dal-li għetnajti jimkien jifiri kien fl-ħabariet jgħam intervista fuq. U tajjeb għet jgħawet, u għet tajjeb s-saqsi. Għal fejn, għawek kollox il-mistoqsija, għal fejn daw l-axrijiet tan-nisa ħadu d-deċiżjoni biex jagħmlu l-abort. Dik hija l-mistoqsija propja. Għaliex iridu l-karriera, iridu jibqgħu jidhru sbieħ, għaliex qed toħloq lilhom tarbija qed toħloq lhom tensjoni. Ħuti, idħol ftit fiż-żarbun tat-tarbija. Min ħajaqbeż għaliha? Jekk aħna qegħdin soċjetà fejn dejjem ngħidu rridu naqbżu għaż-żgħir, aħna ż-żgħir rridu naqbżu jew naqbżu għad-dbieħ. Dik hija d-deċiżjoni kollha. Għaż-żgħir ħa naqbżu għat-tarbija li ma tistax titkellem li ħadd ma jista' jitkellem għalih min. Jien bħalissa qed nagħmel minn kollox biex nitkellem għal dik it-tarbija bla vuġi. Imma aħna ż-żgħir qed imwarbuh u dejjem nitkellmu fuq il-bniedem nagħtu każ il daw in-nisa qed jitkellmu għax ħadu d-deċiżjoni jiena naħseb mhux għal xi ħaġa imma kieku nisma' daw in-nisa jitkellmu għal abort nismagħhom. Imma mbagħad ngħidilhom mhux ngħid jien xejn Ġesu.
issa ħankunu klarifati. Il-liġi Maltija għal kemm tajt li huwa għad kriminali li tagħmel l-abort s'issa għalmen workata. Qatt ma tressaq ħadd. Il-Prim Ministru stess qal li ma jaf bleb ta' każ li barra li għamlek l-abort marret il-ħabs. Allura qed nirrispondi liġi. Argumenta għandu sens kif qed jitressaw. Ħanile, meta tibda tara l-affarijiet induna li m'għandix qed niżgħu l-moħħ tagħna vera. Hemm dejjem l-aġenda ta' taħt. Tajjeb. U bl-aġenda ta' taħt miħajbati? Taħt miħajbati. Nil-noċenti. Aħna ħambatu jina għet. Għax meta tidħol dil-mentalità, dil-mentalità li toqtol it-tarbija tiegħek taf xi tfisser int. Aħna dan l-aħħar bdejna nitkażaw fuq dak il-każ li ġara. Kont qed nisma' dokumentarju fuq it-television u dal-dokumentarju kien qed jgħid waħda mill-li qed titkellem qalet li ninkwieta jien huwa l-valuri. Għax il-valuri spiċċaw. U veru spiċċaw. Issa b'din deċiżjoni dil-liġi x'valur qed indaħħal jien, qed indaħħal il-mentalità lilhom għandha qed intija d-dritt li toqtol it-tarbija tiegħek dak valur. Tax konsegwenza ta' dal-valur int. Da mhux valur. Din mentalità. Verament. Taqtil. L-om biex tasal toqrod tarbija tiegħek. Allura, l-loħ tax ħatamel. Għax it-tarbija ma tistax titkellem u t-tarbija m'għandix dritt. Għaliex dawk in-nisa jitkellmu għandhom il-vot. U dik it-tarbija m'għandix il-vot. Hekk ħalil dawn irraġunaw aħna, ħuti, hemm nitkellmu ċar. Hemm nitkellmu ċar. Ma jimportax, t-Marija? Mela, di persuna għasek fadi, għandek suġġed daqsek importanti fuq l-abort. U n-nies donnu ma jridux jisimgħu fuq. Kulħadd jibża b'dak li jista' jiġri aktar quddiem, imma li dar waqt jidħol l-abort f'pajjiżna ma jimportax. Minn din is-sitwazzjoni li dun imsew, b'hekk mi fadi. It-tnejn imorru ma' xulxin, ovvjament. It-tnejn imorru ma' xulxin għax hekk inti fimli jekk inti qiegħed kif jista' il-bniedem jippreparu meta qed jiftaħ il-bibien għal ħames kmandament, dawn ħames kmandament la toqtolx. Issa, inti tista' ma taqbilx miegħi imma l-Knisja qed hija ċara. L-abort qed mur kontra il-ħames kmandament. Ċar. E fader, din il-persuna qed taqbel miegħha. Naf fl-elej. Anzi, qed taqbel miegħha kull kif għadlek in-nies il-fili kif mhumiex jipparteċipaw iżjed. X'sar minnhom ġifieri. Forsi qegħdin jaraw nasib. Tajjeb. Ma qegħdin nitkellmu? Kemm tuna ngħidu pjaċir napprezza ħafna ta' dak kollu li qegħdek. Yes? Yes, hello, inġu lawdix. Ejden, jien għandek esperienza, ta' sabu wikit n-fenejlu. Tisma' l-bade? Et nisma' l-ġuza. O, ħriċt ila bizzor il-għandi għandu sabu wikit n-sena, kalla rrida, laħsib tali, ħemma l-bambi rriti tijuli. Jiena etta b'tiġi n-nini. Bejn rriti tini kalmanti, et nifissa. Tuni dawx tablet biex il-leħi, li tibatni l-istor biex jinaċuni, għax għandi 25 sena, e tabbja li għem mankota, da mandi xit. Et l-reħli jem mirridi uqod, lan nistani għafus għajja, nirremettej, l-affarijtej ġej jimmijej, ġen minni di, imma namen kif kienet namen ombi, xtrat 14, tabib marat għat, min tarbija l-oħra, u ma s-sidda ta' twili ta' fekri t-twellit kella il-korona u kelli ġija perfett 14 għaw jino sħax. Allora jiena ħaddi kittalet li jem ġej fit-dinja. Le, bieġennilli kien il-tabajt. Bieġennilli kittalet, nix kiko jien kien naqra bezzija. Il-reġet jikin kun msif, il-reġet jikun s-sidda u s-sitfan. Dok il-mejjit u liħa. Ejju, kibet nasib sen. Il-ritont, ħalli bla saħħa.
li tabetet lu, għax imbatet il-gbejr, eħtu, jibatat tabetet. Għalli għandi għal-pinuri, għogdun biex. Daw t-tnaddaf etlu kien u n-gerbik t-tarraċ. Għalli u, kif għogdun murlura, naħa. Situazzjon tal-bikej, li idin tajdu, nemmikin imma għettin li jen rridi jibba. Jani għalla, u għandi t-tiklu t-sabu għedin sena. Mistajta ta' et-tumba ma jenu menu neħiċ. Għaxina kella ħafson kħedin sena, it-tarbija ġi għamman koda. Kħedin sen, għax, ma kħedinx preparazzjoni, ta' xin, t-tifiri ġi fil-dinja ma nafx, t-tifiri, t-tifiri ma jenna. Naprezzaw ħafna anke ta' dan il-kumment, nirringrazzaw ħafna ġużan u li bieħek veru għetta dikumment interessanti, ħafna veru it-għala t-istatħol u l-obftit xejdu. Ansjeta għu dak fuq tista' titkellem ftit iktar inti Marija, tajjeb għax inti minna tlieta inti għaddejt minna di. Jien kont se ngħidlek, jekk din il-persuna, din is-sinjura, qed tabib qalilha li t-tarbija tista' tiġi mankata għax kellha 35 meta hi ħarġet ilha, jiena ommi kellha 38 meta kellha lili, u mbagħad erba' sin wara kellha l-oħti. Jiġifieri inti qatt. Minu fuq għalla. Naħseb kemm importanti li fejn il-fiduċja falla dinja l-mistoqsija kollha. Fejn il-fiduċja ta' falla. Issa, jekk aħna għandna mentalità minn dik konna żgħar li inti tabda f'idejn Ġesù tabda. Inti trajt f'familja li inti tabda. Inti s-sitwazzjoni anke ta' tqala ħatabda, imma ejju nindunaw, ejju naħseb lina jridu nitkellmu fuq x'qed jiġri qabel. X'qed jiġri qabel. Mela jekk jiena miżewweġ u qed ikolli skappatura ma' xi ħadd ieħor. U din il-mara li qed taqliba r-raġel ħarġet pregnant. X'ħad tagħmel? Imma ti tibda tirraġuna. X'ħatami x'qed ngħid li tħallit neħħit nafi tarbija ta' bl-ebda mod, imma m'aħniex qed nindunaw li aħna di mhix posta. Min hemm irid nibda jien? Għax inti mill-ħażin imur għall-ħażin ieħor. U għall-ħażin ieħor, inti kif tista' tiġġustifika l-ħażin b'ħażin ieħor? Mhux inti qed tgħid dan l-istil li jiena qed ngħix. Mhux l-istil tajjeb, mhux bil-fors ħanibda xi darba ħanandi minn din is-sitwazzjoni. Issa l-għaddi tħol il-mentalità tal-abort, tajjeb, immaġinaw iktar situazzjoni kemm ħad tkun iktar faċli. U t-kessir iktar tal-familja iktar ħajġri. Kompli Pawlu, mistoqsija? Mela, fuq suġġett li kellna qabel da, jien għandi ġuni u għat jida jiddar. U tiġi bħala saħta d-dar. Mela, grazzi mhux ħajtfalek żgur, ħankun ċar. Grazzi mhux ħajtfalek id-da iġib is-saħta iva. Iva. Fejn hemm id-da hemm is-saħta. Issa inti tista' tibbilanċjalek is-saħta billi inti dbielek il-alla twaħħal il-alla. Ma di wkoll ara l-ħażen. Għax naħseb jridu nifhmu il-ħażen bħall-ilma. Li ħad għaddi qed jgħidu għadha għad jiġi dik ix-xita. Tajjeb, l-ilma li jgħaddi minn kanal għal ieħor, il-ħażen hekk tibda minn ħaġa mbagħad jidħol minn oħra. Jekk inti ma twaqfux ikompli jikber. Mela da iva jġib is-saħta. Is-saħta ġib il-komplikazzjoni, issa ġib il-mart. Kemm jiġi noqogħdu attenti. Imma ħalla qisna dew ma rridux nagħtu każ, ma qasidu. Allura hemm fejn din id-dar. Għalfej jittifel għandu jidar, għalix għet jidar, u għet jidar fil-dar tijaj. Ejjum niftem u ftit, ejjum nirraġunaw u għaxej, naf, jisa jkollu problema. Ma dik hija realtà. Marija? Dil persuna għatlek hekk, għatlek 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 għatlek
jekk tkun offrejt xi sawma jew xi tip ta' sagrifiċċju ieħor għad-dnubiet li tkun għamilt bħala riparazzjoni, jitnaqqas xi ftit mill-warning tkun qerrejthom ukoll. Kif tista' tikkonvinċi li ħadd jieħor l-importanza tal-preparazzjoni għal dan il-warning? Mela, ħa nibdew hekk. Id-dnubiet iridu jinħafru. Mela, iridu jinħafru, iġifieri. Jekk jiena srabt, hemmhekk qiegħed dak id-dnub. Jiena irid inħerru. Dak mhux iġifieri d-dnub biż-żmien ma jitneħħiex. Jitneħħa biss bil-maħfra. Issa li jinti tipprova tgħix tajjeb ħaj jiffetwa ftit ejja ngħidu ma. Jiha qed il-bit tkun qerrethom ġifieri jiġi persuna. Mela lejn. Imma jekk jitagħmel sagrifiċċju. Mela il-warning qed jitkellem biss fuq id-nubiet. Inti il-warning u ħaj jurik id-nubiet tiegħek. Mela, inti jekk id-nubiet qerrejthom u qerrejthom tajjeb issa il-problema tagħna hija xi kultant inti taħseb li tkun qerrejthom u mhux veru, allura ħa tara ħafna realtà. Ta' dik is-sitwazzjoni, mela inti tkun la qerrejthom, inti qerrejthom kif għandek tipprepara l-warning milli inti kontinwament tikkonverti. Bħalma qalilna San Pawl u dan iż-żmien tal-Avvent għaddu huwa tajjeb. U min waslet is-sija, u min nas tagħkom, u kif tajjeb l-oħrajn. Ejx tajjeb, kif tafidni kova. Mela, aħtaf l-opportunità inti fejn ti tara affarijiet lewnet ħafna mħabba, għatilhom kuraġġ. Biex jersu lej id-daw, biex jersu lej Ġesu. Il-konverżjoni seħ bħal Zakkew, x'għamel, xtaq li jara Ġesu. Kif daħle din l-idea x'ew probabbli sema ma xi ħadd ieħor u daħħal fih ix-xewqa li jara Ġesu. Li inti tidħol f'din realtà tad-dusija, bil-mod il-mod tidħol. Il-konverżjoni, m'inti qed titkellem ma' xi ħadd, qed jgħidlek aħna smajna xi tnej pereżempju kif iħossu minn dejqin. Imma inti tressaqhom lejn Ġesu kemm għandna importanti fejn aħna nirresqu l-oħrajn lejn Ġesu. Telefonata mor qed titkellmu? Hello? Yes? Jien kien il-Father. Lilek qed inkellem? Anna jien il-Father, jien ma nistax nifhem kif min joqtol il-mur inħabs. U ma biex toqtlu dak fil-qabi. Ma jiġi xejn. Jiena naf waħda. Kellha tifel ta' seba' snin u rrid ħaġet ikra baby ieħor. U ma redan tittabik biex tneħħilna l-baby. U alla għandek tfal għal flui u għal għamur ġib naqra tifel li għandek. U alla misnu mill-lek abort le u rrid noqtol dan. Le għal flui alla mela dax li ħajkollok xandu għal minn dan. Biex jiddir f'dammejtu u l-da nitneħħif. Għal f'nukrejtu u t-għed il-barra. Sinjura, kif jgħid il-Malti, il-xieħ, il-klim il-xieħ żomm fih proset tal-mod kif u proset ta' dan l-eżempju u proset ta' dak it-tabib għax hawn ħafna tobba tajbin. Hawn ħafna tobba tajbin, hawn ħafna tobba daw ħajjithom biex jagħtu s-saħħa biex jgħinu. Imma llum qed nitfixklu ftit. Jew ħafna. Iva. Dak huwa wieħed mill-ikbar argumenti li għandna bżonn inġibu. Dik it-tarbija, dik il-ġuf, dak huwa ta' dak 40 oħra jkun tifel. Trid toqtlu int. Għaliex? Għaliex titneħħiha? Ejjom ngħidu ċ-ċirkostanzi għax ħammorru kif iċ-ċirkostanzi daħlu, kif ħarġet qila s-sitwazzjoni. Qed nitkellmu fuq l-ikbar ħaġa li għandu l-bniedem. Il-bniedem stess, tarbija ġdida. Ħuti. Ejjew nafu din ir-responsabilità ta' pajjiżna u ta' kull wieħed minnha. Ma meħdin nitkellmu? Sanġinjani. Yes? Father, li għandak il-sib tiġa minn-nummi, jgħetu sejr toqtol? Vero.
U kif tkun torqod wara? U tqum filgħodu u jisu ma ġara xejn. Laqwa minn tiddalit u tinsieħ. U minn tix ħad insieħ ta'. U qatt ma ħad insieħ. U ma tistax iġibu lura? Ma tistax iġibu lura. Ejli kif ħad irrepara meta inti għamilt qtil, kif ħad irreparati? Kif ħad irreparati? Jiena ma naqbilx miegħu l-fadel, ma għandekx ċans. Frasit. Jien min jagħmel dawk l-affarijiet vera jew ikun mitlub naħseb mhix xitan jitilfu biex imur jagħmel ebba xieħ. Ma naqbilx, ma nafx kif imurru jagħmel ħadda u torqod. Però jiena li qed nara mhux dan biex mhux qed ngħidlek, imma kif Malta sawek qed nitkellmu fuq Malta. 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 Et tiftaħ il-bibin, Malta, et tiftaħ il-bibin, Malta ta' għadu ma jafux il-responsabilta' xandu fil-kuxenza taħħum enormi uddimalla. Tinti kif tidher uddimalla? Ma' me tinti, et tmexxi, issa mhux qed toqtol, et toħloq din il-mentalità fostna l-Maltina. Mela, Malta. U qiegħed tissiġilla bil-liġijiet. Mela. Tat-twerwir. Tat-twerwir. Tal-biża. Tajjeb. Tal-biża. Ma riexx qed tiġara. Tal-bana u daw jeqtlu t-tfal. Tajjeb. Ejdinna Marija. Dan sir qed jitkellem dwar l-abort u tarbija li noqtluha. Tkun għadda dak il-blanzuna dwaqqas biss feta u diġa naqtaw li rasu. Inaħseb jekk jidħol l-abort blema kundizzjoni jidħol, naħseb għandna ħafna għax nibżgħu aħna l-anzjani. Għax jekk huma lesti biex joqtlu tarbija li għadha il-fjur għadha li qed tagħti l-ġejjieni tad-dinja, kemm huma aktar lesti li joqtlu lilna li ngħidwa kif inhi x'aħna nagħtu aħna issa. Għasab l-anzjani għamma nibżaw ħafna. Għax di miex, miex kustjon, di tew lajja mentalità, la d-dakħa l-mentalità tal-qtil. Law kan għas. Fej għazzomma, fej għatam il-bri, fej, xħal jiġi, xħal jiġi. Law wasalna sem. Memx fejt mur iktar. Memx fejt mur iktar. Kemm irridu noqogħdu attenti. Ħuti. Kemm iridu noqogħdu attenti. Meta il-valuri nġibuhom fix-xejn x'ħatihom. Ejduli. Ħadim dan is-tfel imma ngħid li Malti, tant kont gbur li Malti. Ma għallim dan istri. Mux dak li għed namel jen, dak li għed jamel pajizi. Ma għed jen itken? Hello? Yes? Għajjena fadir, għanna. Għajjena fadir, jena tazdejt minnu rinkisek kolli tazdija u kol. Ma jessek nejtet għabel ġifiri għallikta. Però għamlu minn kollox biex jisalvaw lili. U fil-fatt kienu jisalvaw lili għax il-bejbi xorta kienet qed mut. Però mitet qabel, ġifieri mill-bambin, mit qabel. Issa ma ngħidlek ogħla fader, nibda bġara, jien għandi tfal ta' tfal. Joħolġu jiċċalaw jiddevertu. Illum ta' bġara imorru jgawdu u jiddevertu l-emura. U mbagħad imorru ma' dak huma ieħor. Unbaħt sriġna taħr, u rridu naħħu għax ma rridu, jom nibdu l-morning after pill. Xorta ħazina. Xek. Abortif. Abort, xorta dik. Imma l-lum dajna din it-trawa, u mux da daħbis, għamsa nisa mizzewġin naħin, li morru l-ur il-raġel barraġel li morru bat jorġu taħr, u rridu naħħu. Iġi bħi daħħu la kapricċi, għallura l-kapricċi, noqnu tarbija. Ek, etin, ek, etin, ek, etin. Ek, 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 ek,
عشان تأكد تتجري حقنا منهم مش بيراج يكونوا مرضى وش يكونوا وقت عشان الطب اللي هو ما يتنفعوا دايه منهم يك ما يكون مش بمديو يبقى مش بتاتي على دايه متى يريدوا يدعنوا ليجي دايه بيبو فايسي بوفت دكي راجون لي تكا راجون لي ببزاير فين انت يقول قولك الهنينة ومبات من امك قل ما دخل الدبوتسيو ومبات من امك يدخل المنتاليتا ومبات نبدأ نيدو في شو وصلنا ومبات نسكندالتزاو ومبات نسكندالتزاو روحنا لي داك اللي قدين نسمعو دان لاخر نسكندالتزاو روحنا طيب وما نندوناوش لي احنا نكونو داك بارك اللي ريالتا يعملو اتفادر تا الفوليتيكا كلها اللي سكوبيتا مخهم يعملو ات Jena minni xħan uqot ni kundanna u niġġudika, pero irresponsabilta. Irresponsabilta ma nix qed nifmu. Ma nix qed nifmu. Jew ma ridux nifmu. Ma ridux nifmu. Tajjeb. Ara fid-dawl ta' Alla. Fid-dawl ta' Alla. Alla jrida di tgħidlek le. لا شات عملت خط عمل بخال مارك اللوت المارك اللوت قال لها لانجلو تخارس لورا تشن نقشل ديك المنتاليتا تدوكي الريالتا تانيس الفورتتيش مهارس القديم والمارك اللوت مبدئش الكلمة تعالى وعملت راسا Tejdena l-iskriċura jisfiċċa tal-melħ. Statwa tal-melħ. U għahna. Alla ma jħedix di. Ejjen ibdew, mumxak, alla dil-ħagġa, alla l-abbort, ma jridux. Ma jridux. Xatu għoda kontra l-lajt. Ma jridux. Nasbu li għana xie għallat ta' għax kieku tinduna biex toħodha kontralla. Għadek ma rafx minnu għalla u minnu għed. Raħax fuq da' soġġett u vera laqatni. Jina fader ma niflaħx nisfa fuq l-abort għax aħna ma rnix tfal. U qalbi dejjem tuġani u l-aktar meta nisfa fuq hekk. Ħaset, għandek raġun. Għandek raġun. Għandek raġun. Minn flok nirringrazzjaw lill-Alla u nozzu ta' dil-grazzja kbira li qed jafdalek tarbija. Qed jafdaħ jilek tit-tarbija. U inti. Totala. Marija? Għandek kumment interessanti. Dar persuna qed jgħidlek hekk. Bil-prokreazzjoni aħna kollaboraturi ma' Alla. Ecco. Determinazzjoni ta' tħala, aħna kollaboraturi ma' Satana. Ecco. Kemm inkunu ignoranti u boloħ, meta nirriduċu u ninterpretaw dak li hu ta' Alla f'politika maħmuġa, diviżiva u partiġjana. Kif tħu għajnejnkom għal dawl ta' Alla. Qed tikkopara ma' Satana, qed jgħidilna dan il-kumment. Ecco. As-Satana huwa missier ibtil. U qed ikkopera miegħu. U l-pajjiż tagħna irid jikkopera ma' Satana. Hekk triduh intom. Tinsewx, kull deċiżjoni hemm il-konsegwenza tagħha. Fuq l-individwu fuq il-familja u fuq il-pajjiż. Hemm konsegwenzi enormi. Ma m'qegħdin nitkellmu? Ma m'qegħdin nitkellmu? Kumment ieħor, Pawlu? Ħanaq naħna xejn kontradittorju ma naqdaħ. Kontradizzjoni waħedna. Meta qed ngħidu tant fuq vjolenza domestika. Jew il-laqtil ta' tarbija mhux violenza? Illuminawni please, grazzi u berkuna.
U jekk qed nitħassru li xi 10 se naflu eluf, mulle jiskansarna. Imma jiena qrajtu xorti dal messaġġ. Ħanuża dal-kumment li qal. F'postu hemm. Kemm tkellmu nies. Għax ġarra dak il-ġarra da William tlettima, aħna konna għaddejn kombinazzjoni mill-qrendi veru Pawlu, għaddejna minn hemmhekk għax konna hemmhekk imspiċċajna minn sezzjoni ta' talb u rajna dik is-sitwazzjoni kollha. U kemm tkellmu u tweġġa'. Tweġġa'. Domestic violence. Violenza domestika. Dan qed jgħid, dan il-kumment qed jgħid. U allura daw it-trabi. Il-ftit tagħhom mhux ukoll. Violenza. Violenza. Domestika. Għand min m'għandu ommok. Possibbli m'għandix qed nirraġunaw. Mela għaddej daw iż-żewġ realtajiet. Fuq waħda qed ninnifmuha. U l-oħra qed nipproponuha. Fuq każ wieħed qed nifmuh. Fuq mijiet u eluf li jistgħu jiġu, dak qed nattuh. Possibbli qed nirraġunaw b'dan il-mod. Marija. L-ewwel ħalli naħseb ħader il-kumment tiegħi naħseb saħtana daqshekk qiegħed jammat lill-għajnejna m'aħniex naraw ċar. Għax m'aħniex naraw ċar qed niżlu kif jaqbel kif jaqbel lilna. Ekku, ekku. Issa, għamak għandek punti għedek hekk, proset fader rejt għal-programm, x'taħseb li aħna nistgħu nagħmlu biex din il-liġi ma tispiċċax fid-daħla tal-abort berikna. Għad jagħmel il-parti tiegħu li tista. Jagħmel minn kollox. Sfortunatament. Pajjiżna jibsa'. Jibsa'. Dara jaħseb biss fih innifsu. Sakemm Torqot lilek titkellem meta ma torqox lilek ma titkellemx. Sfortunatament din il-mentalità qed ngħixu. Jiena qed nieħu l-parti tiegħi llum waqt li l-programm kien semmejtu u nies xtaqgħu jkomplu anke fuq din ir-realtà tal-abort. Qed nagħmel l-parti tiegħi insemmiha. Kemm għandna bżonn is-saċerdoti kollha nitkellmu ma nibżgħux. Fuq din ħaġa m'għandniex problemi naqblu l-kol kemm waħda. Jista' jkun hemm xi ħadd li jipprova jara b'mod differenti ma nistax nifhem kif. Jista'. Ma ejjew nitkellmu. Ejjew nitkellmu. Ejjew narblu l-affarijiet. Ejjew inwiżnu ċirkostanzi. Ejjew ma ninsewhomx daw ir-realtajiet. Għax għandna bżonn niftakruhom kull wieħed għandu r-responsabilità tiegħu biex. Bħala nisrani, inti tittamel minn kollox biex din il-liġi ma tidħolx. Iva. Għaliex? Nkun qed nagħtu l-pajjiżna lil Satana. Qed indaħlu l-qtil. U mill-qtil ta' mod jibda jidħol qtil ieħor. Is-Satana kjara. Tinsewx qtil Mart. U mbagħad nitkażaw fuq il-Mart. Mela qbilna ma qtilu mbagħad nitkażal fuq il-Mart. Kemm aħna qed nifhmu xejn. Ma qegħdin nitkellmu? Ma qegħdin nitkellmu? Tajjeb, kumment jew Pawlu? Maqsum fi tliet kumment fuq partit dak kumment. Kont funeral. U l-arċipritt ta' u l-arċipritt qal qiegħda tgawdi l-mulej. Assis ikun jaf il-persuna tkun xil-ġenna tieni parti kif ukoll għal fuq ix-xejk issemmu eżempju mar li ltaqa' mal-mulej qatt minn semillek smara u l-partner issif mandament spiċċa dik xi ħaġa forsi li qed nirranġawha u xejk.
Issa għaw part interessanti fader ukoll, billiġi tal-abort. Mela, ħanibdew part-part. Mela, mela, Diġi li diskutajnija u vera fader eġfi, reċ minna kemm il-darba smajnija. Assessi kun jaf li t-maġġuna tkun xil-ġenna? Mela, jena naħseb li biex tkun il-ġenna, biex għedgawdi il-mulej. Trid tkun Santa Teresa tafela. Issa ma nafx jena, jew San Domenico Savio, jew Patre Pio. Ma l-assetti għadu fil-ġenna. Naħseb li għedin natu maħniċ għed nejdu l-verità. Jew żommu postla. Tajjeb, issa maġna, u jekk ir-realtà tkun inti qed tgħidilhom li qiegħda tgawdi l-mulej, u forsi inti fett. Possibbli u minn fuq l-art taħal qed tgħidha din, jew noqogħdu ftit attenti kif nitkellmu. Jew nużaw daqsxejn dak l-erf fil-mulej tagħna. Dik il-ewwel waħda t-tieni. Hemm it-tieni waħda taxxejk dik forsi parti qed tiġi rranġata ma nafx il-kuq għax. Dak qed jira fejn minna ħaġana nistgħu nirranġaw. Aħna qegħdin nirranġaw. Imma hawn waqt interessanti fader. Billiġi tal-abort forsi li qiegħda tiġi diskussa bħalissa. Ir-raġel jew il-missier ġej bla dritt fuq it-tarbija. Għax jekk m'iniex se jeżball, it-tobba ħajjiddeċidu huma jekk l-om kux il-periklu jew le, u l-missier ma jeżistix il-dritt tiegħu. Interessanti ħafna. Fim li minix da sekinti, mux għetni diskuti il-liġi fi. Mux il-liġi bazza ta' fadja fuq il-risku ta' l-om. Mux il-risku ta' l-om. Tobba jiddeċidu l-om, biex friskju jew le, issa di kumbed naftetilu diġi. Il-riskju fiex, għax għawek hija il-kelma. Il-riskju ta' ħajjita se fost. Il-riskju ta' ħajjita, jom kella il-riskju tal ta' s-saxħa tagħha, ir-riskju ta' saħħitha, imma s-saxħa mentali ġifieri. Ara fader jkun ċari fuq dik l-Amerikana. Dik hija 4 xhur tqala u għalmenu skont l-aħbar jibdi jdilhom dik tarabdem. Issa jekk titkellem għall-ommijiet tagħna jidhrek min jaf kemm twildu trabi li waqt tqala l-om kien tarabdem. Imma qegħdin naħduha for granted issa għax ridna neqdew dan każ. Nieżhom kien hemm friskju. Inti jekk kelma tajba ridna neqdew dan il-każ. Tajjeb. Ebdew. Biex tikfija. Għandna ħajkolna nbagħtu l-konsegwenzi kollha ta' dawn id-deċiżjonijiet. Għandna m'aħniex qegħdin naraw din l-verità. X'konsegwenzi ħajkolna fuqna? Marija? Għana għalbu da xejn suġġett nerġa'. Nil-persuna għasek, kemm se jkun hemm żmien għall-kastik wara l-miraklu? U wara t-tieni miġija ta' Ġesù u minnu l-dinja ma tispiċċa qatt għax dejjem tkun tajba. Mela, jiena kieku tal-pari ħanimxu pass-pass ma nqolux niġru ġifieri, ħanimxu pass-pass bil-mod il-mod. Naħseb issa il-mument li aħna qegħdin nistennew huwa f'dawn it-tribulazzjonijiet u waħda minnhom ta' Malta bħalissa din is-sitwazzjoni anke tal-abort din hija tribulazzjoni għalina hija persekuzzjoni kbira. Persekuzzjoni kbira. Malta tagħna, Malta ta' Pawlu, qed nieħdu deċiżjonijiet kontra it-twil minn kollu tagħna. Mhijiex sagrifiċċju kbir dana, teżgur sagrifiċċju kbir. Persekuzzjoni. Kif se jagħtiha f'di sitwazzjoni? Min se jer ibidel di sitwazzjoni mhux Ġesù meta jiġi. U min se jer jara l-verità? Għalhekk qegħdin nistennew din il-warning, għax fil-warning kulħadd l-ommijiet li jagħmlu abort, l-ommijiet li jixtiequ li jdaħlu l-abort, il-nies li qegħdin fl-awtorità, mbagħad fil-warning ħajraw il-verità x'inhi. Hemmhekk ħajraw il-verità. Il-verità verament xi u rridu jagħmlu deċiżjoni quddiem Alla xorta ħibqa' lek irrida jista' tiegħek, imma mbagħad ħad tara l-verità. Mela, proset tad-diskussjoni. Allura aħna bħala pajjiż nisrani, għalfejn l-awtorità iktar Kwisa Kattolika ma jitkellmux iktar kontra l-abort li jidħol. Jitkellmu aktar fil-beraħ u pubblikament mal-awtoritajiet. Għax wisq nibża li ħanħallu ktil tal-innoċenti jitħolġu pajjiżna. L-ebdaqtejn ma ġustifikat, ħankomplu nistu l-ġenerazzjoni fuq imberkuwa u x'inhi ir-raġuni li l-maġġoranza tal-poplu Malti ma taqbilx mal-abort u xorta jridu jidħol.
بس أفهم جون يتكلم أكثر كنت على ما نستاش نيكل ما تكلمش تكلموا إذا ما نستاش نيكل ما يتكلموش متى يبقى نكونوا شعري السمي important in the culture ina emmek fil bidu ejjajt kotajt il-kom u jidu xejt il-katgizmu tal-knisja tajjeb et nitkelmu xtejt il-knisja il-knisja miex opinjoni li il-knisja ja ċara Ġesu ja ċar u anke forsi jidu l-isma ma jisfu nbidlu ta' fu li laqqa l-ġesu ma jibiddilom laqxa kmandamenti Ġesu laqqa zbis biddil l-kmandamenti il-kmandamenti tal-missir, għalli jom kif il-numa, jek il-ħamis wieħed huwa la toqtolx, Ġesu elabora fuqu. Mela jekk Ġesu ma biddilx l-għaxar kmandamenti, baqa' jsostnihom u anke spjegom iktar ċar u elaborhom. Il-ħamis kmandament kien la toqtolx, il-ħamis kmandament jgħid li l-abort huwa qtil. E jew nkunu ċari. U semmejtilkom ukoll li id-deċiżjoni inti kun ħadd biex tagħmel abort min qed jikkopera araw x'konsegwenzi kbar. U sa nitkellem mill-esperjenza meta qed ngħid mill-esperjenza tiegħi jiġri jien ma jistax nagħmel abort. Imma tgħid ma' diversi nies li jagħmlu abort. U l-weġaħ tagħhom snin sħaħ. Ma jistgħux jidruh. Għax tinsewx. Satana jittinġilek dik ir-realtà jekk sabiħa. Imma mbagħad wara l-mument li tagħmlu. Ejli dik it-tarwient kif ħad tibqa'? Ejja tista' tieħuhom tiegħek ta'. Tista' tibqa' tiġri warajk. Issa li mhix qed tnejn xi fantażija tista' tkun vera dik it-tarbija lilek qed tirilek lili neħħejtli d-dritt li ngħix. Int għax imbagħad jibdew id-depressjonijiet, u mbagħad jibda l-inkwiet si tebda ma' ħadd ma qed jitkellem fuqhom, ħadd ma qed jgħidu, imma dan huwa fatti. Intom taħsbu li inti mela Anke jekk toqtu l-kelb u toqtu l-qattus, ħadd ħossa, naħseb u meta qed tgħid toqtu xi u toqtu l-tarbija tiegħek. Tiegħek qed toqtu l-parti minnek. Intix qed tifhim qed toqtu l-parti minnek. Inti taħseb li l-konsegwenza tagħha hija depressjoni, waħda minnhom hija depressjoni. Ej li kif ħa toħroġ minn dik il-depressjoni, ej li kif ħa toħroġ minn dik il-guilt feeling. Inti taħseb li xejn mhux xejn. Imma tkellem man-nies li jagħmlu abort. Tkellem magħhom. U tkunu tafu kemm għamlu snin ibatu. Snin ibatu. Hu ti tiċċajtawx. Qed nitkellmu fuq til. Parti minnek. Imma mhux tiegħek. Tieni tamara minn żewġa meqjus f'omiċidju. U hekk hu omiċidju wkoll. Assolutament kundannabbli b'mod kategoriku. Terminazzjoni ta' tqala. It-tip ta' tarbija fil-ġuf mhux infanticidju u omiċidju wkoll. Użawx ħafna kliem li xi kultant qed nilagħbu bid-diskors tiegħi. Toqgħod tarbija. Fabian ħajja sabiħa wis imma l-bniedem sar egoist u kapriċċjuż u individwalist jaħseb fih innifsu biss. Però li jiġi wara l-oħra, divorzju, abort u wara l-eutanasja. Malta kienet blata mbirka imma qed nara sħab iswed u saħta. Li jisqalin pajjiżna, ġa qed naraw madwarna, Alla jkollu ħniena minnha. U veru li tkollu ħniena minnha. Veru. Mela sejna wkoll issa. Per
per-capita l-iktar li jaw nis fil-mafja. Ussa? Fil-mazunerija. Skużawni. Tajjeb. Fuq il-mafja jidun u l-għattendi kif nitkellmu skużawni nidra. ħadżban l-ibna l-korreġejtni apprezzajt ħafna Marija. Tajjeb. Ussa għandarlu dil-liġ? Xinu jiġri? ċet jiġri Malta? Xinu jiġri? Xinu jiġri? Marija. Ommom ma għasli tomx l-irdawn li jridu l-abort, għallura dawn kif jietu li jġi bidejom u ma jġri xejn? Mas ma fem, ma fem diġ. Ommom ma għasli tomx l-irdawn li jridu l-abort. Ekko. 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 Il-mentalità. L-għaddit xun dik il-mentalità tal-qetija. Ej li fejħata sanum bad. Fejħata sanum bad. Fej il-rispet lej l-uliet, il-rispet lej martek. Fej ħajmur il-rispet. Kif na kollox bad? Il-mentalità tittara. Il-kultura li tkun daqlet. Tejdu mġuġa daqlet, imma ma nistiġilla kiex. Malina irritnati dak li jrid il-poplu. Xuħut mill-poplu, mellek il-poplu jrid il-ħażin inti julu. Hekk qed nirraġunaw illum. Dini, hekk għandna tmexxi u inti fil-familja bħala missier it-tifel ħadd tagħtih dak li jrid. Hekk it-trobbija. Pawlu? Mela sewwa, qed ngħidu li f'Malta l-qasrata ta' twelid. U issa se ndaħlu l-abort, ħanżidu wara twelid. Mhux aħjar naħdmu b'moħħna b'minni b'moħħa tieħor. Grazzi ħafna, nitollu ħafna. It-talb huwa dawl għal kontra dlam. Grazzi. U nitolbu bis-serjetà. Iva din nistgħu nagħmlu. U għat-talb li ser joħroġ minn din is-sitwazzjoni. Talb l-ikbar serjetà. L-ikbar serjetà. U jekk hemm xi saċerdoti li qegħdin jisimgħuna ma jiddejqux jitkellmu imma wkoll jorganizzaw mumenti ta' talb. U t-tant li nkunu għedin nagħmlu mod speċjali fil-idum li ġejjin f'dan iż-żmien tal-affrett. Ikun tal verament biqgħat ħajjit la bħala nċens quddiem alla biex jilmu li jisma' il-karba tal-poplu tiegħu. Ġin kompjerra mal-punt li kellu polissa dan aħħar wieħed. L-abort jekk indaħlu huwa suwiċidju tal-poplu. Ekku. Għax inti bil-fors ma jkunx għaw t-weledijiet, jekk inti naqri jkun għaw t-toqtolom, fejn se nispiċċaw. Hekk. Proset, kummentiħa? Dik persuna għandha kien għamel li t-lewwel tarbija normali u mitet li kien tifel. Għadu markat f'qalbi sew ġurnata tabu, kien kulluhom għandu 35 sena. Aħseb wara dawk li jagħmlu l-abort kemm jibqgħu ħassuhom guilty aktar. Grazzi u lejli tajjeb. Problema tal-guilt feelings hija enormi. Min jagħmel l-abort. Ma fuq dawn ma nitkellmu xejn. M'aħniex qed nitkellmu fuqhom dawn. Kemm għandna bżonn li inti tkun taf il-konsegwenzi kollha ta' din ir-realtà. Min xi jsir jgħaddi ħadd għandi dik l-om magħha. Għatad il-familja, maħħa ħajbatu t-tfal, għax jekk il-mlom tidħol depressjoni, araw is-sitwazzjoni. Plus li hemm l-element morali u l-element li qed insemmu aħna. Pawlu, forsi għandu l-aħħar snin għalli għandu mal-ewwel anke għat-talba. Mela Fader Rej naqrajt li minn kmandamenti kollha l-abort huwa l-iktar wieħed li ta' dembu twil jagħmel xara ta' bih u l-iktar wieħed li tiħsaħħa proset ta' problem. Waqtilu, waqtilu. Marija? Nemmen li ħafna nisa jitkellmu favur l-abort, għax ma jafux il-verità. Infatti l-Amerika dawn l-abortion clinics ma jkunux iridu juru l-ultrasound tat-tarbija lilhom qabel l-abort għalfejn. Biex ma tbiddilx fehmta. Mela rridu nqajmu ħafna awareness fuq il-proċedura biex il-poplu forsi jiftaħ għajnejh. Kamanda raġuni persuna. Ekko. Ekko. Forsi għal dawk li jixtiegħu jaraw
ġili semmejt video clip fil-bidu fil-70s. The silent screen bek weħet jaraħ iġib lek fraqtin verament tara kif il-qtil qed isir b'dan il-mod u barra l-qtil jifieri tal-abbord tara anke t-tarbija qed tipprova tipproteġi lil anfisha u qed isir anke dan il-qtil bil-mod imod. Kemm għandna bżonn hekk nifhmu jekk intom taraw il-videos, sensila ta' videos fuq abbord ma tissupportix isir. Forsi jekk tintaqgħu ma' xi ħadd li jkun qed jagħmel rapport illu jaraħ dan tal-video. Taraħ. Tajjeb, forsi ħan nitlob hawnhekk il-Kristin li ġibilna video clip minn silent screen, li ġibilna biċċa żgħira minn silent screen fejn ħa taraw huwa video verament antik, tista' ġibu fin-nofs Kristin parti minnhom forsi naraw żewġ minuti. Tajjeb. Bis-sound ukoll? Tiegħu. Through the spectrum onto the cervix in this manner, clamping shut the tenaculum and getting a firm grasp on the cervix. The next instrument which is brought in play is called the sound. This instrument is then introduced into the uterus and it is then removed, the abortionist having ascertained exactly how deep and in fact how large the uterus is. And then this set of dilators, these metallic curved instruments, are used to effect the opening of the cervix in order to introduce, finally, the abortion instruments themselves. The abortionist first introduces the most slender of these instruments into the cervix to dilate the cervix, turns the instrument around to a slightly larger end, introduces that end, and then works his way through the various graduated, increasingly larger ends of this dilating instrument. He will... Yes, we will start around now. Anke tara it-tarbija kif qed irreaktja, il-fitus kif qed irreaktja biex ma ssirx dak il-qtil fuqha. Għalhekk għandna nitolbu. Inkomplu magħna ħanaddu ftit momenti anke tat-talb verament nitolbu bil-Kurunella ta' Ħajna Divina biex il-mulej jidħolu għalina, ibqgħu magħna, ħaneddew mal-ewwel bit-talb.
السيرة تاني أنا أفري لك الجسم الدم الروح الدفنة
ta' ibnek l-Azizi la' Ġesu Kristu, il-battija d-nubittana u għal-daw ta' d-dinja kolla. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u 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 d-dinja kolla. Mister Etern, jiena noffrilek il-ġisem tiegħu. Ir-ruħu tibinita tajbnek il-Aziz Sina Ġesu Kristu. Tbatija d-nubittana u għal-dawk tad-dinja kolla. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja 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 kolla. Sitt, jiena noffrilek il-ġisem tiegħu ir-ruħ id-divinità tajjeblek il-Ażiż Sina Ġesu Kristu, il-battija d-nubittana u għal dawk tad-dinja kolla. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja kolla. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja kolla. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja kolla. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja kolla. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja kolla. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħennarina u d-dinja kolla. Ġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Aziz Sanna, Aziz Qawwi, Aziz Immortali, Ħennarina u d-dinja kolla. Aziz Sanna, Aziz Qawwi, Aziz Immortali, Ħennarina u d-dinja kolla. Aziz Sanna, Aziz Qawwi, Aziz Immortali, Ħennarina u d-dinja kolla. Amen. Nitgħab. Huwa għal għarif dan is-sakrament tal-ħaġeb, għalejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu kienek jimu nistellu tal-ġisom u t-għam t-għak. Għet nħossu fina bla jeda. Dak li repretilna fit-għat t-għak. Li t-għiex u s-salta. Għaddejem ta' t-għak. Amen. Il-mulim ma'kom. Iberkom għalla jista' kollox.
in a sphere where the land, where the spirit was sacred. Where the worship will batch it at the same time.